Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Maħna l-lum għanna żewġ mediums u ħanibdew billi nsaqsuhom xi domandi. Tistgħu issaqsuna xi domandi wkoll u nkun nista' naqrahom minn hawnhekk. Anke taqrahom, Ejwija. għax mhux ħanarhom. Mela, illum għandna tnejn min-nies, għandna xaman u għandna persuna li taħdem bis-sound, mhux hekk, sound healing. Mela, tajdunna naqra l-ewwel nett x'inhu huwa xaman? U kif taħdem is-sound healing, ġifieri x'għodda tużaw, x'in il-filosofija ta' waraja, pereżempju kif sirt xaman. Nibda jiena. Min irid. Mela, is-sar xaman mhux issir, is-sar jew titwilet jew biż-żmien tinduna li hija il-calling, ġifieri xaman huwa it-titlu. Ġifieri fil-verità jiena ma nsejjaħx ruħi xaman, imma ovvjament in-nies mbagħad ikunu jafu li hija l-way of life tiegħek, li tagħmel ċertu affarijiet kif tgħix, kif tgħix man-natura, il-ceremonies u li tagħmel, imbagħad jibdew jgħidulek xaman bħal meta xi ħadd jgħid xi ħadd li jkun xogħlu tabib u jgħidlu it-tabib jew nurse jew avukat jew notar. X'inhu xogħlu xaman, ġifieri ix-xogħol tipo x'jagħmel, x'inhu huma l-kapaċitajiet tiegħu bħala pereżempju jekk hu xefejja jew x'juża bħala għodda. Issa it-tfejja ħafna jassoċjaw xaman jew healer ma' xi ħadd li jfejqek. Fil-verità inti trid it-tfejja lilek innifsek meta tmur għand xaman. Ikun il-link tan-nofs. Ikun jista' jgħinek tgħin lilek innifsek titfejja, però mirakli ma jagħmilx, ġifieri mhux ħanejdlek mur għax inti infejjaq. Issa kif jaħdem, mela hawn min jaħdem ħafna differenti, metodi differenti, min jaħdem bil-herbs, min jaħdem bil-mushrooms, metodi hemm ħafna differenti. Issa li tkun xaman li kollok differenti li pereżempju apparti li tiddeċidi li tgħix dit tip ta' ħajja, ġifieri mhix il-ħajja ta' kuljum li tkun fit-triq li trid tgħixha. Normalment tkun il-bogħod min-nies ħafna ħin u trid tagħmel ħafna ħinijiet fin-natura, itqatta' ħafna ħinijiet fin-natura. Tifhem in-natura kif taħdem, Mother Earth, li inti tkun waħda ma' Mother Earth, l-annimali, l-importanza tal-annimali, l-importanza tal-spirits, kemm spirit animals, kemm ancestors, kemm spirit guides, l-importanza li aħna
ħaġa waħda mal-univers. Maħniex maqtuwajn mill-univers, maħniex maqtuwajn għal-kemm li nejxu kulħadd individwu, maħniex kulħadd għandu l-identità tiegħu, ġifieri dik hija individwali. Però aħna u network minn kull farka, minn kull nemla, minn kull kristalla sa l-ikbar pjaneta u l-univers sħiħ huwa network. Kif tibda titqatta naqra dak jibda jitqatta dak in-network jisek għandek net u hekk titqatta ftit imbagħad tikrolla. Issa pereżempju meta ngħidu herbs. X'konoxxenza jrid ikollok ta' pereżempju ta' pjanti mediċinali, kif tasal għaliha, kif tistudja dan properties? Le, mhux hekk, herbs, mushrooms, mhux hekk. Le, mhux bil-fors. Seedzone, immaġina. Ifhem, l-affarijiet li toffrilek in-natura, tista' tuża l-klej per il-klej għaw tipo it-tafal. Iva. Ġifieri l-affarijiet li toffrilek in-natura, Mother Earth, li dak kollu li toffri tkun taf taħdem bih. Tista' tuża pjanti, tista' tuża herbs għax hemm differenza bejn pjanta u herb u hemm differenza għax tista' tuża l-fjura wkoll. Dak kollu li toffri Mother Earth tkun taf tużah. Issa f'kollox tant hemm affarijiet li ovvjament ma jistax ikun taf kollox, jiġifieri mbagħad pereżempju hemm min jmur fuq il-mushrooms hemm ħafna. Allura tkun taf ċertu tipi ta' mushrooms fiex jgħinu x'jagħmlu, hemm il-medicinal mushrooms, hemm il-psychedelic mushrooms li kienu jintużaw ukoll biex tfejjaq in-nies. Tkun taf kif għandek tużhom. Issa fejn tidħol pereżempju tip ta' psychedelics, semmejna psychedelics. Inti bħala xaman. Pereżempju kieku jkolli ngħidlek nixtieq nagħmel l-ayahuasca jien. X'inhija l-opinjoni tiegħek fuq l-esperjenza tal-ayahuasca u jekk hija xi ħaġa li bniedem għandu jesperimenta biha? Mela, jiena l-ayahuasca jiena innifsi ma hija ċerimonja, trid tkun trenjata liha, ġifieri dik tieħodlok snin twal, mhux ġast mur 4 ceremonies u taf kif tiġi preparata u tista' tagħmilha. Jiena innifsi għamilt ceremonies, ayahuasca, San Pedro, peyote, hija parti peress li jiena qiegħda fir-Red Rose hija parti mis-ceremonies. Mhix obbligatorja, ġifri jekk inkunu ġo ceremony u jkun hemm dawn din ikunu inklużi li normalment dejjem ħajkunu inklużi speċjalment is-San Pedro, tista' tirrifjutah. Issa għalkemm għamilthom kemm il-darba irrifjutajt għax jiena nemmen li jekk inti taħdem fuqek biżejjed u tibmena inti soda u tidħol u taħdem li tidħol ġol qalb u dejjem tfittex deep down xem, inti aktar ma tidħol il-ġewwa aktar ħatimbena. Issa jekk naqbilx magħhom, naqbel magħhom, imma ma naqbilx kif qed jintużaw, speċjalment lokalment u trid toqgħod attent ħafna ma' min tagħmilha u x'isir li dak li qed tagħmilha miegħu dak li qiegħed li jgħidulu x-xaman ġieli wkoll li qiegħed jillidja ċ-ċerimonja taf li dan qed jagħmilha. L-ewwel nett kellu it-tagħlim biżżejjed biex jista' jagħmilha. Imbagħad tista' tafdaħ li jekk tiġi jiġri xi ħaġa dan għandu il-wisdom wise biżżejjed li jekk ħajġri xi ħaġa jaf li jgħinek waqt il-proċess għax inti mhux inbilli tmur tagħmel ċerimonja, inti toħroġ miċ-ċerimonja imbagħad għandek
il-proċess ta' wara. Ġifri ċ-ċerimonja ma tiqaf qatt dak il-ħin, iċ-ċerimonja għandek il-proċess. Issa hemm min jgħaddi il-proċess jgħaddi ġimgħa, inkella hemm 15, inkella tkompli anki 6 xhur. U daw l-affarijiet ġalluk tara dak kollu li inti għandek bżonn tneħħi u tibni. Ġifiri mhux dejjem tkun easy il-ħaġa, tgħaddi proċess fejn ġieli għaddejt proċess fejn niġi lura Malta u ikolli naqta imqar 15 ma nara l-ħadd, anki ikollok proċess fejn tikbi ħafna. Ġifiri tibda tiftakar mixi x'għaddej, x'għamilt u huwa proċess li dejjem qed Is-saffi. Issa meta tissaffi ma jfissirx li hija easy, anzi ġieli ikun taf ħafna l-proċess. X'anki ġieli smajt li jkun hemm min jgħaddi minn ċertu trip, pereżempju tkun kera. Ġieli kien hemm smajt stejjer. Anki artisti famużi, pereżempju darba smajt il-Michelle Rodriguez, artista tat-television biex niftehmu tal-films. U qalet li ġieli kellha trips fil-bidu illi kienu koroħ. Meta ngħidu koroħ daw għax dejjem isemmu daw l-entitajiet jiltaqgħu ma' dawn pereżempju jiena naf wieħed Malti illi jagħmilha barra minn Malta ġifieri, u dan semmi li jara ġganti, jara anġli u beda jsemmi li jara elves. Xi jkunu daw l-entitajiet? Issa inti once li ħadd xi ħaġa u qedtejnek titlaq minn hawnhekk u ħatmur ġo dimensjonijiet oħra, ħatara ħafna affarijiet. Jiena l-aħħar esperjenza li kelli konna din ġo ceremony u għamilna il-mushrooms flaxija. Kienet it-tieni darba tiegħi ngħidlek jien mhux ħanagħmel ħafna tipo mhux ħanieħu ġieli indum anki sena sentej biex immiss xi ħaġa għax anki din li issa sirna kull 15 irridu nieħdu xi ħaġa biex taf kif jekk kienu 15 jekk inti għaddek minn proċedura u 15 mhumiex biżżejjed biex terġa' tmur l-oħra, tittati l-ewwel ceremony ċans mill-proċedura li ħatgħaddi, ġifieri di li kull 15 irdu nintaqgħu jew jinnaf darba f'xahar jew hekk, m'hemmx dati fiex tagħmilha u meta għandek bżonna, l-importanti li tagħti ċans. Proċess ġifieri. Huwa proċess. Issa, fiex ħadd intaqa' ma' ħafna affarijiet. Jiena l-ewwel ma bdejt bdejt nitlaq bil-mushrooms ma' wurdin bdejt nintaqa', taf kif u wurdin li jkellmek. Wurdina li qed iddoq il-kiterra u qed tgħidli li tipo ġifieri tara litri li qiegħda tkellmek wurdina mhux ħatara ċaqlaq ħalqa imma qed tkellimni kienet wurdina size kbira mhux iż-żgħar li għandna aħna hawnhekk u bil-kiterra qed iddoq għax dak il-ħin waqt il-ċerimonja kien hemm min qed ikanta bil-kiterra u qed ammont sostanzjali. Le, ifhem, ammont sostanzjali le, mhux bil-fors, taffettwak jiena ħadit, pereżempju, jekk kienet 1 gram li se tattefatni ta' strip ta' 8 sigħat għax jiena sensittiva. Le, issa jiena ħataffettwani differenti u għandna sensittiva u tu għax ma nagħmilix ma nieħux. Allura hemm id-differenza minn xi ħadd pereżempju li mdorri jagħmilha ħataffettwah differenti u inti minn ċerimonja għal ċerimonja tista' tieħu 1 gram illum u ma tmur imkien u tista' tieħu 1 gram id-darba ta' wara u titfak fit 8 sigħat għal-kelma tax ma domnix 8 sigħat għax tiġi l-ewwel tiġi timeless, jiġifieri qaskun taf la fiex imdejt u laqas fiex jinspiċċajt. U trid toqgħod attenta, ġifieri jien kont moħħi hemmhekk għax li jekk nara li ħadd titfani
li nizlin dark li noqgħod attenta li nġibru li l-nifsi lura u nara li mmurġu postijiet aħjar. Infatti, imbagħad din kienet l-ewwel li niftakar għax imbagħad ħafna minnhom tinsih. L-ewwel li niftakar li l-ewwel rajt il-wordina u mbagħad qajt li kif bdiet tispjegali li ġabitni aware li aħna il-wordin niskarħuh, ovvjament tiddisprezzaħ għax huwa xi ħaġa kera u imbagħad toqtolha u tarmija. U bdiet tgħidli li ħajġrili l-istess. Mbagħad bdejt nara ħafna wordien nieżel jisu vortex niżlin kulħadd mejjed u kulħadd nieżel ġol vortex u bdejt inħossni l-nieżla hemisfer u għad aħjar naqbad u noħroġ minnaw għax inkella ma nafx fejn nispiċċa. Issa jiena insertajt peress li ili f'dawn is-ceremonies u naħdem mod ieħor insertajt għal ftit stajt inġib lili nnifsi imma mbagħad titlaq x'imkien ieħor. Imbagħad bdiet il-ġerni li ma nafx kemm għamilt ħin imma naf li għamilt ħin nikbi ħafna bli ngħid nara u l-imħabba li ħassejt kienet xi ħaġa li rajt il-qalb tal-univers. L-ewwel semmejtilna inti sensittiva. Intom it-tnejn sensittivi, ġifieri meta nitkellmu fuq sensittività, din is-sensittività. Għax Sajan l-ewwel introduċikom bħala mediums. Intom it-tnejn mediums għax naf li xamanizm, mediumship imorru hand in hand. Jina ma jikkonsidra jista' jkun li imorru flimkien għax jiena nagħmel mediumship. Ma mhux bil-forsi ġifieri. Le mhux bil-forsi ħadd ikun medium irid ikun xaman u mhux bil-forsi xaman imma tista' jekk kun tajba fihom it-tnejn, jiġifieri jekk ikollok il-gift tal-mediumship ovvjament jidħol ma' xamanizm huwa parti mix-xamanizm. Jina sensittiva wkoll, però ma nikkonsidrax ruħi bħala medium, m'iniex medium. Però sensittiva ġieli rajt u ġieli ħassejt. U meta nkunu flimkien ġieli nikkonfermaw tħoss xi ħaġiba, diġà bdejt inħoss anke jien u ġieli nara xi affarijiet li forsi ma tarahomx u dakinhar bdiet tispjegali għaliex minħabba l-vibrazzjoni, vibrazzjoni mhux taqgħod l-istess u allura pereżempju ġieli I perceive it u ma tkunx tista' però ma nikkonsidrax ruħi bħala medium mhux bħala. She's amazing, ġifieri. Ejwa, għandna mistoqsija naf li kien hawn grupp jipprattika l-ayahuasca u Malta ma tafx jekk issir xawek. Għadix issir. Le, għax ma nidħolx fija, tipo ma nidħolx fija literally għax ma rridx nkun fija. Jiena li nagħmel kollox barra nagħmlu. Ġifieri ma rridx nidħol anke jekk jiġu jgħiduli ma jinteressanix qed isir għax nara li kulħadd għandu jkun responsabbli għalih innifsu u jiena ma nassoċjax ruħi magħhom. Ir-ritwal tal-ayahuasca. Jiena naf rajt ċertu dokumentarji anke biex tinqata' l-ayahuasca. Il-persuna li jkun qed jaqtaħħa b'ċertu ritual, ġifieri jibda jpejjeb eżu tip ta' tabak normal. U xek tabak, il-masculine u xek masculine u l-feminine għandu jkun xi ħaġa qiegħda. Għax tabak huwa masculine energy u xek qed ngħid sew. Inti dejjem fil-tradizzjoni li qiegħda fiha jiena li imbagħad hemm jixxibħu mill-Amazon u mill-Peru u hekk, inti t-tabak huwa l-aktar pjanta li hija pjanta sagra, ġifieri mhux pjanta li tpejjiba bħal ta' kuljum li npejpu sigaret. Jpejjeb kulħadd. Kulħadd. No, hija pjanta sagra, ġifieri fis-ceremonies dejjem ħatofri it-tabak u kull fejn tmur jekk ħatidħol fil-ġungla u ħataqta' l-ayahuasca trid toffri it-tabak. Titlob permess u xek. Titlob permess bħalma taqta' San Pedro, irid ikollha ċertu pereżempju anke San Pedro u anki l-peyote. Irid ikollhom ċertu età
Ġifieri inti mhux ġast tmur ġol-ġungla u taqta' bladdoċ, inti trid tkun taf il-ġungla, trid tkun taf kemm ilha hemm il-pjanta, il-San Pedro l-istess, ġifieri kemm ilu hemm fid-deżert jew inkella illum il-ġurnata għandhom id-dar. Mu jekk trabbih inti taf li qabel 14 years pereżempju ma tmissux tifhem. Saqsik kulħadd. All right. U naf li l-ayahuasca pereżempju weħeda ma tagħmel xejn il-ġisem jirriġettaħħa hekk. Jużaw tip ta' weraq oħra magħha bħala inhibitor biex inti l-ġisem jaċċettaħħa biex inti qed titħaq bil-ġisem u l-ġisem ħalli l-effett tagħha jibqa' għaddej. Għaxan ikun il-fwiet ma nafx kif inhi qiegħda eżatt. Ara jiena l-ayahuasca darba milta, però ma kontx preżenti, ġifieri meta Meta jsajruha hekk jiena ma kontx preżenti, ġifieri m'għandix idea tal-proċess qed ngħidlek għamilta darba u ma rġajtx għamilta. Issa jiena għamilt is-San Pedro u preparajtu wkoll barra minn Malta, ġifieri waqt is-ceremonies is-San Pedro l-aħħar li għamilna jiena ma ħadx, imma preparajtu kont hemmhekk għamilna 19 hours insajruh. Ġifieri is-San Pedro ċerta li ma jiżdied xejn ħlief wara li tlesta jekk trid tista' tagħmillu l-lasel għax morr. Ġifieri Toma jien anki bir-rieħa stess nitqalla, ġifieri kif jienu nsajjar San Pedro u waqt li jkunu qed isiru jkun hemm il-likaros, ġifieri konna oħra biddinna kemm id-darba għax 19 hours tipo anki bil-lejt toqgħod miegħu da. Per eżempju nagħmlu satej u mbagħad jew 4 sigħat u mbagħad jiġi xi ħadd ibidlek. Però fuq l-ayahuasca qatt ma kont preżenti u m'għandix idea kif issir. Kif sponsor immorru kif. Morru Amazon, hekk hemm xi ħadd jisma'na hemmhekk. Sponsor immorru nifilmjaw. Xejn. Mela, sound healing. Sound and vibration healing. Fejt mull-Amazon is-sarġ. Xtajdinna kif fl-Ewropa u x-xamans fl-Ewropa. Jiena għandi l-grandmother tiegħi, ġifieri kieku jkolli nafda xi ħadd fuq l-ayahuasca ħanafda lila ħanafda. Tipo għax nafa sfinna flimkien is-Sundance qed tifhem ġifieri inħobba immens. Xi kurandera ġifieri. Tħajna nifilmjaw. Tidu saqsu li ma naħsibx. No, normalment le, ta' jkunu sacred ceremonies. Ximkien fejn nifilmjaw rridin Amerika nifilmjaw. Ma nafx kemm ħajħallukom tiffilmjaw eżatt għax minnu il-propja normalment ikunu sacred, ġifieri qas tkun taf fejn ħassir l-event. Interessanti. Saqsi xi ħaġa oħra? Mela, sound and vibration healing. Xtajdinna kif taħdem il-proċess, kif tallimt, kif. Mela jiena certified healer, sound healer, nuża tuning forks u Himalayan bowls. Sound huwa b'saħħtu ħafna. So mela kemm jaħdem fuq l-ora u jaħdem ukoll fuq il-ġisem. Li jiġri u meta tagħmel is-sound fuq il-ġisem, speċjalment meta tgħaddi minn ġo crystal, il-ġisem jiġġenera oxytocin jgħidilha. Sorry, nitric oxide. Il-nitric oxide hija tgħinek biex tikkalmak, ġirda l-ġisem stess jiġġenera nitric oxide u tiġi ġenerata ġifieri thanks to the sound. Tejnik ħafna tikkalma, tibda u bekk il-ġisem jibda jfejjaq lilu nnifsu. X'int meta jkollok ċertu stress, l-istress iwaqqaflek il-healing process. Letteralment jiblokkalek il-moħħ, jiblokkalek jibda jorqu ħafna problemi l-istress. Għalhekk huwa daqshekk ħażin. Is-sound meta pereżempju kun iġi jiena. U ngħidlek pereżempju isma' aħdem fuqi bis-sound. Il-ġisem xi jkun qed jagħmel, pereżempju kinti qed tuża tip ta' frekwenza sewwa, tip ta' vibration. Ngħidu pereżempju 432, whatever,
ġismi jrid jittjunja u xek f'dik il-frekwenza, dik nixtieq telabora naqra, dik interessanti. Mela li nagħmlu jiena ġifieri li studjajt jiena it-teknika hija li tiċċekkja l-ora, tgħaddi l-sound minn ġol ora, is-sound meta jkun għaddej minn ġol ora jaqbad il-vibrazzjoni għax huwa jaħdem bil-hertz. It's all scientific ta' ġifieri xejn magical xejn. Ma l-post huwa akustika għalhekk? Le m'hemmx għalfejn jkun hekk, le m'hemmx għalfejn jkun għax hu jaħdem bil-vibrazzjoni tal-ġisem. Mela l-ġisem jarmi huwa magnetic il-ġisem. Kontradixxik naqra fuq ħaġa. Għandek għalxi. Iktar at-tempji ta' Malta u ta' kollhom kien madwar id-dinja u anke dawk li ssib fuq l-art ġifieri kollhom akustik bħal piramida. Jiġifieri jgħallem ħafna mhux m'hemmx għalfejn. Mela le jekk ikun akustiku żgur, imma meta inti taħdem fuq ġisem m'hemmx għalfejn tkun f'post li jkun specialized f'acoustics, m'hemmx għalfejn. Tista' taħdem ġo kamra. Normali. Għax inti li qed tagħmel qed tiffoka fuq il-ġisem at this point, minn tista' tmur daqs 6 inches away from the body tkun inti, minn tista' tkun allura u li ħajaqbad huwa il-vibrazzjoni tal-ġisem. Mela kollox għandu vibrazzjoni, kollox għandu li huwa ħaj, kollox għandu vibrazzjoni. Għajmi anke l-ħajt għandu vibrazzjoni tiegħu, jiġifieri jaħseb wara l-ġisem. At anatomic level, kollox qed jiċċaqlaq fil-verità aħna naraw statiku għax. Ġifieri dawn għad tużhom skont li x'għandek bżonn, hekk inti tmur biex tara l-akustika u kif joħroġ is-sound mod. Meta taħdem fuq il-ġisem, kemm ta' annimal, kemm ta' bniedem, kemm anke fuq siġar, fuq pjanti, fuq kollox nistgħu naħdmu, li tagħmel hu is-sound waqt li għaddej minn ġol frekwenza tal-ġisem jibda jaqbad dik li ngħidula dissonance. Dissonance hija meta jkun hemm it-tjun ikun qed jintilef? Qed jintilef imma ikun stonat. Jibda jistona. Is-sound mill-ewwel jaqbdu. Inti xogħolok huwa li titjunja. Eżattament, terġa' titjuna lura l-body u l-ewwel ma tibda mill-ora li għax hija l-magnetic field tal-ġisem. Aħna ħafna smiet biofield, ora, it's the magnetic field of the body. Bħal manda d-dinja l-magnetic field tagħha, il-ġisem kull ħaġa ħajja għandha l-magnetic field tagħha u il-forks is-sound jaqbadha. U li għamel jerġa' jitjunja, jerġa' jġibha intuned default kif suppost qiegħda u ġifieri hu jaqbad li għandek. Dik ovvjament taffettwa l-ġisem. L-ora hija parti minnha, il-magnetic field tagħna hija parti mill-ġisem u mbagħad jerġa' jitjunja l-ġisem. Ukoll chakras, tista' tilajnja chakras. Il-ġisem ukoll fih il-polarity bħal manda d-dinja. Ġifieri tiċċekkja wkoll il-polarity tal-ġisem dak huwa li nagħmel jiena. Meta jinqeleb il-polarity jkun hemm problemi kbar fil-ġisem li jiġri u tibda dejla f'depression ftit. Minn ma tinduna. Normalment tinqeleb il-polarity meta jew tkun għaddejt minn trauma qawwija, jew shock, like per eżempju car accident, imutlek xi ħadd per eżempju, hija vera komuni li nsibu polarity maqluba fin-nies. U ovvjament terġa' ġibha lura kif kienet u bitunes. Beyond tuning forks u hemm technique. Diki, ġifieri jagħmel ħafna xogħol is-sound. Interessanti, le, ovvjament is-sound s-saħħa tal-ħinna. U dejjem tiskopri. Ekku, il-vocal cords huma strumenti, ekku, bħal m'għandek kitarra. Is-sound ara qatt ma inti lest milli tiskopri x'jista' jagħmel. Infatti għandhom jistgħu sitsa fuqu. Il-founder li studjajt magħha jiena, jien mort l-Ingilterra nistudja, għada sissa taħdem ma' scientists biex ikomplu jiskopru x'jagħmel il-sound, il-potenzjal tiegħu. Ġifieri inti gradwata f'da affaj? Qualified iva. Qualified. Minn ġewwa università? M'hawnx universitajiet fuq sound healing, fuq sound therapy li hawn huma scientists
u qualified, ikunu ilhom jistudjaw ħafna fuq sound, jistudjaw anke ġo labs, kif jaħdem is-sound, infatti minni din għandha l-laboratorji tagħha. M'hemmx scientific paper fuq għal ħaġa. Iva, hemm scientific papers ukoll, infatti il-masters għamlita fuq, il-masters degree tagħha fuq is-sound ovvjament. Fuq għamlet ukoll fuq l-electricity tal-ġisem, ovvjament imorru fl-imkien. She's very, very bright u tajba ħafna ġifieri ma nafdalas li l-nafda. U għadna in contact, ovvjament il-qualified persons li għaddhom minn taħt ideja għadna kollha in contact, jekk joħroġ ħaġa ġdida tinformana, jekk konna problemi, we put them out there, għandna ċed bejnietna, anke ġieli niltaqgħu pereżempju jkun hemm meetings u niltaqgħu barra minn Malta. U minn rrid imur u allura nkunu nafu x'inhi jiġri wkoll nkunu updated. Bejnietna wkoll nitkellmu pereżempju niskopri xi ħaġa jiena bis-sound ġieli qedtilhom. Pereżempju di tal-polarity kont l-ewwel waħda jien li skoprejta u kontattilhom biha u kienu qalu li le ma nafux biha. Xi sena u nofs wara bdiet fil-komunità tagħna ġifieri ta' sound healers bdew jiskopruha wkoll. U ovvjament stajna nitkellmu bejnietna fuq x'inhu jiġri. It's a phenomenon. Reċenti bdejna nitkellmu fuq astral projection u fuq il-hemisync tal-moħħ meta inti qed tiffidjah. Dik nista' ngħid li taħdem. U naħa li anki jiena nista' ngħid li taħdem. Dak kien hemm persuna Robert Monroe illi dan skopra insomma li jekk inti taqbad żewġ frekwenzi differenti il-moħħ jirriżolvihom f'white noise binaural beats. Dak nużhom ukoll. Xtaqtek titkellem ukoll fuqha fuq il-binaural beats. Schumann resonance pereżempju, binaural beats, nuża binaural beats biex nikkrea Schumann resonance. Għandi binaural beats ukoll Fibonacci frequency li is very powerful. Sorry? Golden ratio. Il-golden ratio, eżattament. Per eżempju semmejt il-Schumann resonance issa. Schumann resonance hija l-qalb tad-dinja, il-heartbeat tad-dinja. Tad-dinja, ekku. Fil-fatt, l-lum per eżempju jien għandi fuq il-mobile, għandi l-application inkun naf il-heartbeat tad-dinja, xi frekwenzi jkunu għaddejjin. Nieper għandhom x'jaqsmu mal-mistoqsija. Iva, għanilek il-sound kollu jew harmonious jew mhuwiex skont il-frekwenza li qed tintuża. Fil-fatt għalfejn jintużaw il-qniepen fil-knejjes. Ward of evil spirits. Ma nafx eżattament għalfejn jintużaw, imma kollox il-mużika kemm li tisma' fuq ir-radio, kemm il-vuċi tagħna, kemm kollox huwa għandu l-harmonious side tiegħu u dik li hija li mhijiex daqshekk harmonious u allura toħloq fil-ġisem toħloq dik ċertu tensjoni. Pereżempju loud music li l-beat forsi lilek għax inti l-vibrazzjoni tiegħek taqbel miegħu. Tħossok tirreżona ma' dak it-tip ta' beat. Mhux kulħadd. Jisom kienu il-Knisja ġammatom għanna t-zisti fl-Europa. Il-qnieb, ver, biex għamlu il-ġisimu. Labet kontra l-istoria. Il-qnieb, throughout history, dejjem kellhom dik il-property, l-sound tagħhom. L-għonnet kif tajtaw jissetjaw l-ambjent, ġiveri fil-fatt anki fil-qoddis għandikun doqqo xi qampjena waqt jħadmu biex meta jinħadmu biex kollha jagħtu minn waħda l-oħra tagħti vibrazzjoni differenti. Mhux ġas kemm twaħħal ampina. Mamul minn materjal, per esempio jendina fjom minn 7 sa 9 materjali differenti u mamul li bl-idej u kolla il-sajz differenti, il-vibrazzjoni tagħhom jgħid kolla differenti. Il-materjal jekkux tal-kristall, jekkux tal-ram, jekkux oxek. Eżatt, ma dawk huma mbagħad imma per esempio nieħdu let's say nieħdu Himalayan bowls kollha tal-ħadid għajn brass
u fihom ħafna iktar materjali fihom qedni l-seba' differenti minn 7 sa 9 materjali differenti. Avolja huma kollha mill-istess materjali, kollha jivvibraw differenti. Kollha jivvibraw differenti. Reċenti kont qed naqra ħafna wkoll fejn għax aħna naqbdu nisimgħu il-mużika. Skont fuq xi qed tisma' l-mużika. L-mużika propja jekk tużaħħa fuq vinyl record, pereżempju qed tisma' l-mużika pura. Jekk inti qed tismagħha forsi aħna reklam ħażin fuq Spotify, il-frekwenza li jittrażmetti Spotify distorted. Hija distorted. Allura inti anki jekk minn għalik qed tisma' xi ħaġa li ħadd irrilassak. Fil-verità l-mużika li qed tisma' ġew idnejk il-verità mhux qed titrasmettilek dak li suppost. Forsi idealment kienet tajba ma sakemm ma tasal għandek tasal distorted. Eżatt. Pereżempju xi ħaġa li riċenti tallimt u qrajt fuq dawn l-affarijiet hija li jekk pereżempju inti id-downloadjajt MP3 li tse compressed file. Alla vorjat tagħmel pereżempju tip ta' mużika meditattiva binaural beats jew xi ħaġa hekk, inti mhux qed tieħu l-effett tagħha. U di xi ħaġa li forsi n-nies tajjeb li jkunu jafuha li minflok MP3 li it's compressed tniżżel flak. Jiġifieri huwa file FLAC illi dan ikun sound poor. Bħal meta tisimgħu pereżempju fuq vinyl jew qed tisma' konsert pereżempju. Mhux kollha li jaħdmu. Eżatt, mhux kollha jaħdmu għax inti kif qalet. Bħalma għedlek l-aħħar darba bdel it-tones. Ħanna mistoqsija. Mistoqsijiet. Hija mill-Antalis. Xtaqt tistaqsikom x'taħsbu fuq il-ħolm meta ta' spiss il-persuna toħlom nis mejtin u li tkun taf li huma mejtin jiġifieri fil-ħolma u tkun regolari. Issa bħala ħolma ma nfissrux il-ħolm, però li jkun jista' jiġri forsi tista' tgħidilkom l-baba tiegħi il-ħolm. Jiena l-istess ħanni jkolli nwieġeb li bħala ħolm mhux il-forti tiegħi, infatti jiena l-ħolm la noħlom ġifier rari biex dana. Jiena aktar mbagħad nara visions u nagħmel il-journeys u nkun nista' infiem il-journey pereżempju. Però bħala ħolm li ma tantx hemm xi differenza bejn journey u ħolma għax il-journey tagħmilha meta tkun imqajma, mentri ħolma ssir meta tkun rieda. Ovvjament dejjem hemm sinifikat la din hija ħolma li dejjem recurring hija, jiġifieri jekk forsi din il-persuna tista' tkellem xi ħadd li qiegħed aktar fuq il-ħolm aktar aħjar għax jiena Mela kieku kelli nelaboraħħa aħjar il-mistoqsija. Jista' relative mejjed jew xi ħabib jew xi ħadd he pays you a visit in your dreams. Yes, sure, ija, tista' l-ewwel pass tagħhom huwa fil-fatt fi dreams. L-ewwel pass li huma jikkuntattjaw il-familjari huwa fi dreams. Issa tista' tiftakarha u tista' ma tiftakarix. Imma definitely meta nkunu rieqdin nkunu għadin ġo dimensjonijiet oħra u nistgħu immorru ħdejn tal-familja tagħna, ġifieri hija xi ħaġa normalissima li tiġri. Alright. Nsejx ngħid. Mela ħa ngħid xi ħaġa għal-nies li qed jarawna. Ġas biex għax peress li l-vuċijiet xtaqu li jkunu anonimi. L-vuċijiet ġew distorted biex ma jkunx hemm xi ħadd jgħidilna il-ħna mxajtna bħalma kellna fil-passat l-ħna aħna din nisimgħuhom normali, intom tisimgħuhom normali. Ġifieri rid nagħmel punt żgħir fuqha biex ma jkunx hemm paroli fil-vojt qed ngħidha ċara illi forsi xi ħadd jgħid għax daw it-tnejn il-ħna mxajtna u ħafna minn dal-bullshit. Mela, nil tinsaqsikom jiena as-saċ. Inti meta kollha daw il-vision set li tkun mqajma sewwa.
Pero ġifir tkun aware, ġifir di tista waqt il-vision tkun edha aware ta' madwarek x'inti tagħmel hekk. Mela vision. Jew tkun fi stat pereżempju bħalma ġili għamilna jiena u kit out of body experience. Le, vision u journey huma tnej differenti. Journey tidħol pereżempju għaddejja minn proċess u ma nistax insib soluzzjoni jew qiegħda ingerfex mhux ingerfex, qiegħda nipprova nieħu risposta kif għandi dal-proċess ngħaddih. Issa, normalment meta tkun fi proċess fejn tkun imwaħla aktar ma tipprova issib il-risposta aktar ma tiġix u aktar idduru taqgħod ġo fiha. Li jiġri huwa li meta inti tkun titrejnja, ġifieri din ma tiġrix mill-lum għal-għada, titrejnja by time, ġifieri huwa parti mix-xamanizm li titrejnja tagħmel il-journeys. Ma tistax tiġri by accident bħala out of body experience. Dik vision tista' tiġik dik vision, ġifieri tista' tkun qiegħda tagħmel xi ħaġa daqqa waħda tiġik vision li dak li jkun dejk jarrak qed tiċċassa, ġifieri inti qasbis tkun hemm, ftit sekondi ddum imma inti tara storja kważi fast. Dik hija vision. Issa, imbagħad meta tagħmel journey trid tidħol ġo fiha, ġifieri inti trid literalment ġifieri issib ħin jew inkella waqt li qed tipprattika x-xamanizm, pereżempju infett għandi ħin waqt il-ġurnata li ngħid ħanidħol siegħa naqta' minn kollox u minn kulħadd u ħanidħol siegħa u nitlob lajnuna, inti dejjem ħadd titlob lajnuna l-spirit guides tiegħek, l-spirit animals għax kulħadd għandu spirit guide u spirit animals, u mbagħad by time jista' jkun li tibni tim, ġifieri jkollok xi ħadd ieħor minn dimensjonijiet oħra li tkun tafda, tkun sir tafu ftit u imbagħad jiġi parti mit-tim tiegħek. Issa ġieli jidħol spirit guide wieħed, ġieli jiġu l-annimali, ġieli laqasu l-spirit guide animal tiegħek għax tiġi annimal ieħor. Pereżempju il-bira kont qed nagħmel xamanizm u ġiet balena u tatni risposta bil-mod li jekk inti ħadd titkellem ma' xi ħadd ħajjgħidlek daġen tal-moħħ jew ma jifhimx imma inti mbagħad trid titterpreta. Okay? Saqsejt xi ħaġa jiena li rrid qed naħdem fuqha issa u normalment tuwilek in a very simple and plain answer. Imma simboli? Jew jkunu ġili simboli u ġili tara storja żgħira. U dik l-istorja waqt li jiena qiegħda għaddejja mid-dana u mill-journey, ikollok ċans tissaqsi wkoll, ġifieri mhux qed tara biss, pereżempju vision tara, m'hemmx ċans kważi tissaqsi. Għax tiġi hekk fit-tertaj tiġi u tgħaddi. Mentri journey, pereżempju tista' ddum 20 minutes, jew tista' ġifieri jiena ħanidħol journey u tagħmel 20 minutes ġieli, jew within 10 minutes, allura għandek ċans tissaqsi, ġifieri waqt li għaddejja mill-journey qed insaqsi l-mistoqsijiet u jiena qed nirċievi l-answers. Ġifieri dik hemm id-differenza bejn journeys u visions. Alright. Għax inti semmejt vision tkun pereżempju ftit sekondi jew split second. Dik hija xi ħaġa li jista' jiġrilu l-kulħadd, ġifieri. Jista' jkun tiġrilu imma ma nafx kemm hawn min għadu jagħti każ jew taf kif jiġifieri inkella dak li jkun pereżempju jiena missieri kien jgħidli qalbi ħebritni meta kien u kien li meta kien jgħidlek qalbi ħebritni kien jiġri. M'hemm xi ħaġa stramba fl-annimali kollha ta' dik li tgħid inti. Tipo meta għala xi ħaġa bej nies li jkunu close ta' xulxin li somehow tkun taf li ġara xi ħaġa. Ma fimtix. Imma x'huma l-evolution ta' l-annimali. La, apparti l-annimali anke n-nies. In-nies ukoll, pereżempju l-wolfs jikkomunikaw weħedhom. Waqt li jkunu qed jikkaċċjaw it-tigri l-istess jikkomunikaw. Ma dik hija ċimpanżi l-istess. Le, ma mhux tlifni as such.
Inti għandek dis-sistema ta' kif dejjem ngħid għandek live feed. Sawa, nofsok jataw, nofsok jgħat x'imkien ieħor. Fimt inti tixetta tikas li hemm nofs ieħor. Fem ċerret ngħidilkom jien jew le. Ma l-ewwel kif qalet qalbi ħebritni. Ejwa mhux hekk. Aħna ġilli nabdu minna ġilli pereżempju darba xi ħaġa. Imma inti tkun qiegħed connected ma' ir-realtà sewwa. Palma qalet hi l-ewwel li kollox connected bil-pjaneti b'kollox sewwa. Issa hemm mod ta' kif x'aktarx il-bniedem jikkomunika telepatikament u mingħajr ma jkun jaf. Eżempju spjegat bħalissa ta' Tom Kempin. Ħareġ l-istudju li fil-ħolm in-nies jikkomunikaw. Malek tikkomunika fil-ħolm tista' tikkomunika telepatikament. Qabel ma kienx ikollhom mobile jew xi ħaġa. Qabel pereżempju Mick Mother kien it-tifel tagħha imur hunting jew raġel ta' imur hunting, tista' tikkomunika miegħu easily. Imma hemm xi ħaġa oltre minn hawn li qed nipprova ngħidilkom jien li hija non-local knowledge. Right, jew non-local intelligence. Sawa, jiġifieri dejjem nofs x'imkien ieħor li qed jitrasmetti. Il-ġisem huwa transceiver, tirċievi u tibgħat. Mhux hekk. Kif qalet l-ewwel li aħna kollox li hawnhekk hija vibration u l-informazzjoni tgħaddi qisu ħanajdu la wireless. Hija mhux hekk ovvjament, hekk l-istess ħaġa qed nitkellmu. Imma di hemmx dis-sistema li kif naqbad ngħidlek, telepatikament hija xi ħaġa proving naħseb kważi issa. Però il-vision mhix ħaġa telepatika, il-vision hija xi ħaġa li kombinazzjoni qegħdin ma tiġix il-ħin kollu, imma kombinazzjoni somehow il-vibration ta' dik l-istorja qbatta u rajta qabel ma saret. Inti uddaw l-istazzjonijiet insertajna jienu u l-vibration ta' dik l-istorja li ovvjament li għandha vibration ukoll inqbadna fl-imkien jien komparti minna u rajt vision. Pereżempju, ħansemmilek jien naf pereżempju inkun qed inkellmek lilek pereżempju u qed tkun qed tkellimni lura mill-vibration tal-leħen tas-sound inkun naf x'ħajiġri lilek pereżempju kombinazzjoni imbagħad fiha u rajta għaddejja malajr. Ġifieri jekk inti nkun qegħdin nitkellmu qed tgħidli fuq sitwazzjoni ngħidlek ħajiġri jekk u hekk pereżempju għax għadni kemm rajta. Diki il-vision, ġifieri jew pereżempju kienet tintuża ħafna qabel meta kienu fi żmien l-antik, pereżempju il-witches, pereżempju n-nies li sejħulhom witches, pereżempju kienu jaraw il-visions ta' li ħajġu maqbudin u pereżempju biex jgħinhom jaħarbu qabel, tifhem jew inkella ħajġri xi ħaġa jew car accident jew xi ħaġa jew pereżempju tara xi car accident ħajsir, allura tgħidlu dak li jkun isma' tgħaddix minn hemm għaddi minn x'imkien ieħor jew isma'. Premonition. Hekk hija xi ħaġa li tiġri għal xi ħaġa trid tafżak. Ma tiġrix għal xejn, ġifieri u trid tagħti każa, issa aktar ma tkun ovvjament tagħti każa ovvja u tibda tidra tagħti każa. Kull xwieħed li tajt. Il-problema dik tkun tant tiġri lil kulħadd li ma temmen b'xejn, laqas li tara inti stess ma temmen bih, ovvjament li. Le ma tkun xi ħaġa vera farka ma taqbadix titqgħod. Le, aktar ma titkun in-tuned miegħek innifsek u titkun aware, ġifieri ma tibda tinnota li xi ħaġa qegħdin tiġru din bdejt ninnotahom jiena b'ċikka. Taf kif inkun ħammur fuq l-imħadda u nara vision. U bad tibda tajdaw x'qed jiġri, tifhem jew xi ħaġa li kien qallek xi ħadd u tajt u tara vision, jiġifieri tibda imma inti trid taħdem fuqek innifsek dik bħal dejjem ma tistax xi ħadd ma qasbis jaf lilu nnifsu
li qatt ma skopra lilu nnifsu ikun jaf x'potenzjal hemm fih għax hekk inti qomt filgħodu, tlaq tiġri l-barra għax-xogħol, l-istress tax-xogħol, tmur id-dar, forsi tikol tinħaser tara l-familja, tmur quddiem it-television, torqod u l-għada dejjem l-istess. M'hemmx ċans tiskopri xemm li tajt jiena naqta darba f'sena jiena naqta 4 ijiem mingħajr ikellu mingħajr ilma fuq il-muntanji, ġifieri naqta ħafna il-barra u ceremonies, ġifieri 3 darbit f'sena taqta ceremonies. Imma tajthom hija priorità ta' ħajti, tajthom l-importanza għax dik jiena u dik li irrit naħdem bija, ma jistax imbagħad pereżempju ma tagħmilx sens jiena ngħix din il-ħajja u ma mmurx għas-ceremonies ma nipparteċipax għax kif qalli tipo n-nies kif jgħidulek ta' qabel jisek għandek karozza qed tiġri l-bijala u qatt ma tittiha l-fuel, ma tistax. Kultant titmur tittiha l-fuel. Issa peress li llum sawin il-festa kommerċjalizzata li saret Halloween, insomma. Komplu l-fuq knisja, ma insomma. Xitolhom iktar. Għax illum hija sawin, illum sawa li kommerċjalizzawa mbagħad spiċċajna u semmewha Halloween. Nsejtilkom guys, happy Halloween. Ejja, happy Halloween. Xi ħaġa li naf li tkellimna kemm il-darba. Mill-avventuri li tgħaddu intom għax ġieli jkun hemm xi familjari jew xi ħbieb li ġieli jkuntattjawkom, inkluż jiena pereżempju, li jaraw xi ħaġa jew iħossu xi ħaġa jew jgħaddu minn esperjenza stramba u tidħlu fin-nofs intom insomma u tmorru fid-djar tan-nies pereżempju, tmur fid-dar ta' xi ħadd. X'inhu huwa l-proċess mhix l-istejjer li għaddejtu anke xi ħaġa jinnaf naqra għax in-nies iħobbu jisimgħu. Għax bħala xaman ovvjament connected ħafna mal-spirit world. Allura mhux neċessarjament li ma jarawx għajnejna ma jeżistix. Nieħdu mir-riħ ma tarax. Imma l-konsegwenzi tiegħu tarahom. Ma tistax tgħid ma jeżistix ir-riħ hux vera. Iktar gravità. Il-gravity eżatt ukoll. Ġifieri hemm affarijiet li ma narawhomx imma ġrajnihom ngħidu rajt jeżistu. Mentri jekk ma narawhomx ngħidu li ma jeżistux xejn mhu hekk affattu. Hemm entities, hemm spirits li qegħdin ma nad-dar ġieli nies ma jorqdux jagħmlu li sħaħ ma jistgħux jorqdu bil-lej u ma jindunawx li għandhom xi ħaġa għax ma jemnux li qiegħda fid-dar tagħhom jew fil-bedroom tagħhom. Daw ħana nsibuhom ħafna, ġifieri mbagħad jgħidula jew jgħidulna għax flimkien niġru. U ovvjament mmorru fid-dar tagħhom dejjem nsibu xi ħaġa. Issa pereżempju, x'tib ta' stejjer hekk għandkom xi storja ma nafx nimmaġina li għaddejtum ħafna avventuri. Ħafna creepy. Ħafna creepy. Hija kellha creepy. Pereżempju, tistgħu tgħidulna xi waħda għax in-nies jieħdu piġir bihom dawn l-istejjer. Nista' nibda minn meta bdejt jiena fil-bidu li mhux daqshekk creepy, tipo kienet ħelwa. Mingħajr ma nsemmu ismijiet ovvjament u lokalitajiet. Tiġi ħabiba tiegħi peress li nagħmel il-mediumship u qalt li hemm xi ħadd nafu, barranija kienet. Qalt li u din tikri u qed tisma' l-ħossijiet bil-lejl, ħsejjes bil-lejl. Qalt li u anke qed jaqgħu l-affarijiet minn fuq l-ixkafef u hekk. Qalt li tista' tmur tara xemm. U ġiet miegħi u morna naraw xemm. U kif tidħol kif tħalt fid-dar, sa din kienet l-ewwel esperjenza tiegħi ta' ġo dar, jiġifieri għax ovvjament tkun żgħira, mbagħad inti tibda tikber u l-gift jibda jikber miegħek, jiġifieri meta tibda tkun żgħira taf kif aktar ma jikber tikber inti tikber relationship mal-gift tiegħek, jiġifieri issir mara aktar wise u tara aktar affarijiet u l-gift jibda jinbidel ukoll, jiġifieri minn sempliċi jibda forsi jieħu aktar saħħa. Mbagħad
tħalġod id-dar u nara taraġ għal-isfel u jiena li nagħmel indur naqra l-ewwel, ġifieri indur ħanara l-vibrazzjoni tad-dar u ndur il-kmamar ħalli nara il-flima kmamar qed jiġru l-affarijiet. U għaddejt mi qoddim dat-taraġ u mort biex ninżel, kienet kantina u għattila minnaw ġej il-ħoss għal-kliva, għattila għaxaw tipo għax emmek, mort biex ninżel biex narxet jiġri isfel u literally ġifiri nizla għadni qas irfist l-ewwel tarġa għal-isfe u id-buttaw li literally ta' ġifiri ġejt imbuttata l-ura, ġifiri su xaħat qabdek u imbuttakek. U jħriġt il-barra għax għattila ma nistax ninżel, mux għatiħalluni tipo u għattila ħanaħdem minn ġol bitħa, ma rridx barra triq ta' ġifieri. Għattila ħanaħdem minn ġol bitħa, għattila għaxem isfel memx, ma nistax. U ikkonnektjajt ma din il-mara li bsa l-abjat u bdiet tgħidli li din, issa din dar antika ġifiri dar ta' żmien xi 400 senilu. Li din kienet magħluqa misfel ħajjita kollha għal fatt li xi ħadd qabada priġuniera rrid jiżżewwiġha bil-fors, ma kienx tħobbu u x'ismu u ħatafa ġifiri u zamma misfel ħajta kollha biex ma toħroġ imkien u ma tmur imkien u ma tkunx tista' taħrab. U kienet qed tagħmel daw l-affarijiet li tħabbat u itwaqqa l-affarijiet għal fatt li min kien hemmhekk dak il-ħin inserta qed jgħix d-dar kienet tagħti każ, jiġifieri kienet mara moħħha miftuħ u tagħti każ u xtaqet tara x'qed jiġri u xtaqet tgħin li jekk hemm xi ħadd maqbud hemm ġew tgħinu. Allura din ħadet l-okkażjoni. Issa jista' jkun li qabel kienu jarawhom l-affarijiet imma qatt ma tkellmu li żguraw ċerta li kien ta' ġifieri u iħallu kollox bikwietu. Però di xtaqet li tinħadem dil-biċċa tax-xogħol. Imbagħad kienet imdejqa ħafna, kienet strapped, għadha trapped u bdiet tgħidli li hi ħajjitha ovvjament kienet misfel slave misfel ara x'ħajja tgħaddi. Mhix ġurnata u tnejn, ġifieri di ħajja ta' bniedma. Mietet u ovvjament baqgħet imwaħħla hemmhekk għax il-paċi ma sabitux. Imbagħad għaltilna li qatt ma kelli l-okkażjoni li insib xi ħadd iħobbni u niżżewweġ xi ħadd li rrid inħobbu jiena. Imbagħad qed ngħid il-persuna ovvjament jien qed nagħmel x'qed nirċievi qed nagħti il-persuna li kienet ittix hemmhekk. Imbagħad matila titkellem mal-spirit, itfehmu li issa hija m'għadix in physic, jiġifieri m'għadix fil-physical world u issa it is time li jekk tixtieq tieħu il-freedom tagħha tmur u tisrieħ fil-paċi. U li għamilna mbagħad din mbagħad ġejt gwidata, ġifieri din il-ċerimonja żgħira ġejt gwidata x'għandi nagħmel, tibda tara inti x'għandek tagħmel. Morna nixxu l-fjuri bojot, għamilnihom passaġġ mal-art, ġifieri minn ġol kantina għal fejn kont qiegħda jiena naħdem biex niċċenilja għamilnila passaġġ abjad żgħir bil-fjuri u li tfehma lilha li hi ħanippreparawla il-passaġġ timxi fejn hemm il-fjuri imbagħad tmur into the light. U il-spirit kienet nice, gentle, vera sabiħa u semat u ġrat il-biċċa. Kif i telqet into the light, din il-persuna li għalt li biex immur hemmhekk infaqat tikbi u twerta u tajjat laqas ma taf x'qed jiġrila u li tipo kien hemm in-neighbors ġew iħabbtu biex jaraw jekk ġraw li xi ħaġa għax instemmat. Li hi tant irriliżjat ġifieri di
l-energy tal-istorja kollha li probabbli kella xtaqsam magħha hi wkoll, ġifieri kienet imdaħla with the same energy. Kif din l-energy sabet il-freedom u releasjat l-istess il-persuna għamlita fiżikament. Ġifieri kbiet għajtet u kif għaddila ħadet ir-ruħ. Għax kunet tassorbi mill-enerġija tagħha. Għax kienet parti mill-istorja, allura kienet inkorporata f'dak kollu li qed jiġri. Ġifieri meta kien hemm din l-ispirit li kien hemm it-toqol ta' din l-istorja, hi kienet tqila id-dar għalija, il-ħajja ġiet tqila għalija għax hemm xi ħaġa li hi inkorporata fih u għax kienet qed tgħix hemmhekk. Jiena din l-istorja peress li jiena kont iċ-channeler, ġifieri ma kelli xejn naqsam ma din l-istorja li u awtomatikament peress li din mara daħlet tgħix hemmhekk, allura daħlet fil-vibrazzjoni ta' din l-istorja li kull storja għandha vibrazzjoni u tibqa' irrekordjata, ġifieri il-flakaxi rekord, inti awtomatikament tħalt fiha u qed tħossha u ħatejxa. Tgħixha magħha. Iżda qed tgħixha magħha, avolja mhux qed tara. Sek parti mill-film inti. Differenti waħda, ġifieri qisu għandek film, mela waħda għandna xi ħadd li m'għandux physical u l-oħra għandha il-physical. It-tnejn qegħdin fl-istess storja u mbagħad waħda telqet allura l-oħra physically released. U loop. Infatti kellna Kelli domanda qabel ma dan għaddu għal dat. Fejn tkun taf li mhux trickster. Dak li tkun tiċċeneri. Mela inti by time tinduna minnu tricksters u min mhuwiex u ma taqbadx u tiċċenilja mill-ewwel u bla-doġġ ikun hemm ċertu domandi li tistaqsihom issa din ħadd ma kien jaf għal din mara. Ġifieri jekk jiena pereżempju għan iċċenilja jiena fil-missierek pereżempju, l-ewwel insaqsih ċertu domandi u rrid jorini ċertu affarijiet li jiena nista' nikkonfermah mal-persuna l-oħra biex inkunu ċerti li huwa hu. Ħalli naqas l-avukat tax-xitan. Ma tistax tagħmilha code reading, tista' tagħmel code reading fuq dak li jkun hemm. Code reading? Min jagħmel code reading, ma nafx smajt biha. Le, qatt ma smajt imma jekk qed nifhem sew. Kun qed jistadu. Ma tistax ċertu affarijiet li bdew ħirġin. Ma tistax tistadu dak li jkun personali wis. Mortant medium, fejn kelli xi ngħidna mhux ħażin magħha. Bdiet tipprova titfalek biex ngħidhom l-affarijiet. Imma inti tinduna, pereżempju jiena l-ewwel. Mhux qabdet u qalti pum mal-ewwel. Le, l-ewwel ħaġa li ngħidilhom jekk jiena ħanagħmel jew xi reading jew ħammur fid-dar li ma rrid inkun naf assolutament xejn. Jien ma rrid nkun naf xejn għax ma tagħmilx sens li tkun taf l-affarijiet u waqt li qed tiċċenilja jew tibda tgħid imma din qalthom li jew inkella. Ma trid xi ħadd serju ma jkunx irid ikun jaf, pereżempju aħna qatt ma morna fuq dar u nkunu nafu x'hemm qabel xejn, just immorru għax ikun hemm problema li tal-familja qegħdin jarawha hemmhekk. Imbagħad niskopru kollox hemmhekk fil-post. Il-bqija ma laqas fit-triq jew xejn ma nkunx naf jiena, ma nkun naf fejn sejra xejn. Interessanti. Kont ħadd xi ħaġa. Jew. Li għallek Sajan hija interessanti ta' trickster. Għax, insomma, intom tafu, tnejn intom tafu, jien għaddejt minn esperjenza reċenti. Stramba. Kienet stramba ħafna u ovvjament tkellimt magħkom u jiena kont konvint illi dak li qed jiġri mhuwiex il-persuna li kont qed li ħafna nies ħasbu li beda jipprova jikkomunika miegħi imma kien trickster. Ġieli ltqajtu ma' daw it-tip ta' każijiet, jiġifieri
Li per eżempju xaħat jiġi għajlek isma' ommi qed tgħaddili messaġġ mis-sira tgħaddili messaġġ imma ma jkunx dak l-ispirtu. Imma mhux li jgħidulna li qed jaħsbu, jgħidulna normalment li qed jiġri xi ħaġa d-dar u jridu jaraw x'qed jiġri. Pereżempju, jinnaf pereżempju kelli oħra ħabibti kien għadha ma bdietx tiġi miegħi x'imbagħad thanks God bdejt mis-sempliċità mhux mill-qawwa tipo bil-creepy ones mill-ewwel. Pereżempju xi ħadd jgħidlek ejja d-darax, pereżempju qed insib noħroġ nagħlaq kullumkien u qed insib kullumkien miftuħ u qed nibża li nsib il-bib ta' barra wkoll miftuħ li manżur ix-xemx anki manżur ix-xemx pereżempju jekk kun fejn bib ta' barra tara il-firrol, tipo il-bib sewa, unbat il-bib li jinalaq mill-firrol fuq. Tara ħidur u jinniżel u din wiċċa. Ġifieri issib. U talaq kullum kien fil-ħodu qabel li tkun ċerta li għal-itom, it-twiqi li jagħtu għal-bitħanterna u tmur id-dar u sibhom kollha miftuħin. Jiena pereżempju ġieli li kif inti tajt magħha meta qed naħdem bis-sound, pereżempju. Ikun hemm xi ħadd taf kif jiena normalment fuq bib u familji naħdem, imma taf inti jkun hemm xi ħbieb jgħidlu isma' ġiet ħabiba tiegħi minn barra, taħdem naqra fuqha taf kif. U allura da ma tkun taf xejn fuqhom, pereżempju jiġu tagħmilhom treatment u jibdew ħirġin affarijiet. Daw missew mux dark entities ma dark magic per eżempju u jibdew ħirġin waqt terapija u ġieli jħorġu entities jitkellmu minnhom illi sa qed nitkellmu fuq Halloween ra nitkellem minn creepy. Creepy fuq. Jitkellmu minnhom u jibdew jippruvaw jitqu bik li huma angelic, biex qed ngħid angelic jeżistu l-angels jeżistu ġifieri. Imma mbagħad tinduna taqbadhom għaliex min ikun entity li ma jkunx of the light ngħidulu imma jkun dark jibda jipprova jitfalek kliem li jbeżżak. Pereżempju jinnaf għax tajċka ma tibki. Jew inkella għaliex ħajsiru earthquakes u ħajmutu ħafna nies u ħafna. Meta jkunu of the light jgħidulek ħajkunu ħafna żviluppi, pereżempju, li għalkemm ħajkunu turbulenti imma ħajkunu għal ġid ta' kulħadd. Ikunu fil-positive. Ma jistax ikun false hope. Trickster xorta. Trickster, iva, false hope. Mux false hope, normalment jitfaw klim li taqbadhom mill-ewwel, once li tkun drajthom taqbadhom mill-ewwel, il-tajt orrajt mhux vera lajt. Kieku ma qalix dik il-kelma, pereżempju kieku għax ikunu klim illi meta tkun f'ċertu vibrazzjoni, ħanilek tittadem bil-vibrazzjoni biex tkun tista' tifhimha, meta tkun ċertu vibrazzjoni għolja, ċertu low vibration words jew kella ma tmurx fiha. Tipo meta inti qiegħda high vibration dejjem tara l-pożittiv, ġifieri anke jekk ħajmut xi ħadd taf li dan as-saġġ tilef il-body ħajtlef il-body all right, imma mhux ħajmut. Ħajmur f'dimensjoni oħra fej għalija graduation. Nara bħala graduation. Ġifieri dik hija l-pożittività, mentri meta inti għandek dark entity jibda jbeżżak għaliex ħajġrilek hekk u qod attenta x'ħa tajrek karozza u meta jkunu entities tajbin qatt ma jgħidulek u qod attenta x'ħa jgħidulek pereżempju smaddi minn di triq. Evita dik it-triq. Tifhem ġifieri u qatt ma jindaħlu jew jgħidulek x'se jiġri. Qatt they do not interfere in your outcome li għandu jiġri qatt. Huma jemmnu fl-evolution li għandha tkun aħna bħala umanità għadna qegħdin nevolvu. Għadhom xi l-istorja bħal tal-ġinn. Ġinn ħarami tal-ġinn. Tal-ġinn li fil-folklor Arbi huwa hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin.
Fimtem ġin ħarami u ġin raħmani. Isem isem differenti, mhux hekk. Jkun l-istess. Jiena ma nafix tal-ġin, imma isemmu bħala ġin. Nimmaġina mhux bħal kulħadd ittieħ il-xismu titlu li jridu, eżatt. Mhux titli essaċ ma nafx hekk hux titlu. Lejbelu, mhux tajtu. Kull tradizzjoni jew kull jew kull kultura huma kollha l-istess, just ituha sinifikati jew modi interpretazzjoni differenti għax il-bija kollox. Kif ta' ma ġita bħal dik kif qed tisemmu dan serje ta' domandi minn fejn ġejjin. Kif ħloqtu? X'inta tagħmlu ma dik xans li ħajbix. Pereżempju jiena nsaqsihom ħafna dawn l-affarijiet iva. Ġieli jikdbu, jew kellha jevitaw. Issa hemm universal law li tgħid li jekk tistaqsi l-istess mistoqsija 3 darbiet daw ma jistgħux jikdbu u ma jafuha. Any entity, jekk inti tkun taf ekkux vera of the light, jekk hux qed jikdiblek, staqsi l-istess mistoqsija 3 darbiet, però tittoqgħod attent ukoll kif issaqsi. Tħallihx joħroġlok minna mod ieħor. Pereżempju, inti qed taħdem mad-dawl jew kellha inti tara kif issaqsija. Tifhem il-mistoqsija biex Asking the right question. Asking the right question, importanti tħallihx jitħaq bik billi joħroġlok, imma jrid jirrispondik bil-fors għax huma jafu il-lok kif inhi. Qatt kellkom pereżempju xi attakki fiżiċi? Pereżempju waqt l-avventuri tagħkom, ma ngħidulhom avventuri ħalli niftehmu ta' ma qatt kellkom xi attakki pereżempju. Attakki li attakkawk. Tengod le. Le. Però ħanna ħanilek nitolbu ħafna ġifieri aħna pereżempju jiena nemmen ħafna bil-Madonna, ġifieri mhux biex intaħħar reliġjon, imma ikolli ħafna għajnuna tiegħi high vibrational beings ngħidilhom. Sewwa Anġeli pereżempju ħafna titlob protezzjoni dejjem. Protezzjoni u meta anke pereżempju nkun qegħdin nagħmlu xi ħaġa dattiv xi dar ħabiba tiegħi hawnhekk meta ngħidilhom tarhom. Qed taraħ ġie Archangel Michael pereżempju u istess taraħ. Veru? Ġifieri waħda li ma temminx bl-Anġli kienet għax hi spirit world biskret temmen u rathom. Ija, u nista' ngħid issa ġifieri kemm inni tiġi tgħinni ħabibti li xajdulu li qed indaħħalhom l-anġli dal-aħħarija għax kien hemm fejn imnalla kien huma li jiena lajt għax għamilna 3 sigħat, pereżempju jiena mal-art ma nistax ninqala minnha. Ġew huma u għenuna huma. Iva. Ma pereżempju love is the key. Love is the key. Attrajtu pereżempju a physical manifestation, a full body manifestation. Full body manifest, per eżempju, tara għanajdulu spirit. Tara għanajdulu ectoplasm, forse mux ħajifmun imma l-rrit najdulu mija li għattraw figura sħiħa. Le, li jiġri, ħanajdlek xieġri, mela, per eżempju, ħanispiega kif naħdem jiena sewa, issa tinbiddel il-metodu kollha għax inti mbagħad by time titgħallem. Mela, li jiġri, per eżempju, morna anċaħat. Nieħu l-ħabibti miegħi għax ikollok bżonn ġieli jkollok bżonn lajnuna u ġieli jkollha bżonn tispjega lill-persuna li hi involuta x'qed jiġri. Għax, mela, meta tintaqa' entità li mhuwiex xejn sew ġifieri, da ħajsfidak. U trid toqgħod attenta għar-rispons għax aktar ma tindanna u aktar ma ħatiqaflu ħajisfidak big time. Meta jkunu dark ikun iridu dik l-enerġija ta' negatività fejn tirrabjat u tisfidak neutrali biex inti isek you are guarding her. Pjuttost issa mill-esperjenza tagħna titturi fik innifsek you emit love frequency. Mek ħataħdem bekk taħdem biss
Għax fil-bidu, tipo, taf kif fil-bidu, konna naħdmu differenti sa timbidlu t-tattika, xissa by time tidra u tibda tara nitkelmu aħna bejnietna minn esperienza għall-oħra xistajna nagħmlu aħjar u titqis li daw l-affarijiet ħadd ma jallimhomlok, imma jew ikunu qegħdin hemm u tiftakarhom minn past lives. Għax ovvjament kelli past lives qabel, ġifieri mhijiex l-ewwel past life di tiegħi żgura u ċerta, għax kieku għadni baby miexja fija, ġifieri inti ġġib il-knowledge u tibda tiftakru minn past life oħra, allura imbagħad ikun hemm fil-bidu xi teachers li jistgħu jitriggerjaw il-memorja. Issa kelli min jgħinni ħafna f'daw l-affarijiet, imma xorta huma kull storja hija esperjenza tiegħi li jekk immur ħanajt il-mara li għenitni m'għaddiċ minna. Allura jekk hi m'għaddiċ minna u hi qatt ma ntaqat minna ma tistax tgħinni, allura inti trid imbagħad tibda taħdem fuq dak li tintaqa' miegħu. Pereżempju kellna każ xi ħadd kien qiegħed ġoddar mhux qed iħossu tajjeb jorqod fi kamra tas-sodda u kienet qed tmur torqod fis-salott. U kienet qed tkun għajjina ħafna, depleted ħafna, mhix happy u mixruba, literally energetically wise mixruba. U ħabibti kienet ħabiba tagħha din u qalt li titmorru naraw x'għandha u morna. U dort il-kmamar l-ewwel imma waqaft fil-kamra tas-sodda, okay? Issa kif tħadd fi kamra tas-sodda għattila hawnhekk hawn xi ħaġa, żgur hawn xi ħaġa, u mal-ħaj bdejt nara portal, ġifieri issa. Imbagħad għattila it-tieni il-permess nimbidel fik ġifieri jiena ħansir inti. U tatni l-permess u bdejt nimbidel. Sir dak jgħidulu shape shifting li x-xaman jagħmlu ħafna. Issa, ħabibti kienet edha hemmhekk biex hi tispjegala u issaqsija ċertu mistoqsijiet. Mela jien mort dirett għax imbagħad inti pers li ma tibqax inti u tiġi il-persuna l-oħra, allura inti qed tgħix ħajjiet il-persuna l-oħra. Awtomatikament, ġifieri din jiena ma nkun naf xejn x'ħanagħmel x'ħajġri, awtomatikament mort fuq in-naħa li torqod hi, ġifieri ma konniex nafu fejn torqod. Kienet viċin tal-portal. Il-portal għax meta nitkellmu fuq entities tant hemm differenti li trid tarhom biex temmen għax ħafna nies jgħidulek ma jeżistux, imma minn kull tip hemm, minn kull tip, ġifieri ma nistgħux ngħidu wieħed jew tnejn differenti, hemm hundreds. Issa, dew ħirġin ishom tentacles, ġifieri tentacles suwed, kienu mqabbdin madara, ġifieri din kull darba li tmur fuq is-sodda, issa jiena qed ngħix u ma nafx xejn għax din ma spjegatilna xejn. Jiena qed ngħix l-istorja tagħha, ħabibti qed tissaqsija u qed tgħidilha dik jiena x'qed jiġrili bil-lejl, dik jiena. Bdejt immur fuq in-naħa l-oħra, jiġifieri kien jista' jkun nersa il-bot għax xi ħaġa imqabda madari u qed tixbidni u jien bdejt ngħidilhom imqabdin miegħi jaqtawhom li neħuhom li fejn tidħolin. Mbagħad tidħolin. Biex nipproteġiha u nqalagħha minn hemm. Issa jiena nqalagħha minn magħhom. Eżattament għax l-ewwel da mhux shape shifting eżatt. Transfiguration. Le, shape shifting. Mhux transfiguration. Għax jiena ħansir il-persuna. Per eżempju hekk qed tiċċannilja għax isu channeling. Inti tgħid il-pass Skinwalker. Skinwalker huwa shape shifter. Le li qed hija li il-ħajja tal-persuna l-oħra tkun qed kemm xi ħadd mhux ħaninbidel jiena wiċċi ħajibqa' l-istess. Però jekk hemm xi ħadd pereżempju kien crippled, letteralment tiġi crippled hi. Anki l-wiċċ jekk
xaħat kalluċu maħweċ, ma nafx kif il-moduffi tagħmel ma jitawġila wiċċa. Jiġifieri anke fiżikalment tibda titawweċ u jinbidel il-wiċċ. Alright, jgħat tibqa' imma anki leħni jibqa' tiegħi, ġifieri missa jinbidel il-leħen, jekk jinbidel xi ftit żgħira. Dark jinbidel tinduna li hu creepy jekk dark, meta jkun xi ħadd kalm, xi entiti tkun kalma, istess titkellem bil-kalma, hekk pereżempju hemm xi antenati anke leħena jinbidel jew jinnaf pereżempju dak li jkun ħobbi dawwar is-swaba hekk taf kif hawn min jagħmel jidu fuq żaqq u jdawwar tibda tagħmilha jew ukoll, sana ma nafhomx il daw in-nies. Tifhem? Ġifieri pereżempju kien hemm xi entità ħażina li pruvat tidħol. Fejn tidħoli, ġifieri inti waqt li qed tiċċenilha tidħol din entità ħażina. Interessanti dawn. Għall-ewwel kont dan nagħti ċans, imissa biddilt dik li rittektaj. Għall-ewwel kont qed nagħti ċans biex intuhom ċans jitkellmu. Imma kelli esperjenza fejn ma sajtx ninqala' għamilna 3 sigħat ġodar. Kienet interessanti tal-li ngħidu nibdew mill-bidu. L-oħra għadna ma spiċċajniex din tal-swaba, nistgħu nispiċċaw dik jew. Mela, imbagħad għax imbagħad għalhekk inti tibda tidra by time, issa li imbagħad tkellimt ma' din il-persuna u imbagħad inħriġt, jiġifieri naħriġt u għattila jiena nista' ngħinek sa ċertu punt. Okay? Għattila però jiena li mbdil fik, għattila hawnhekk hawn xi pereżempju hemm xi addiction ta' xi ħaġa li mhix qed tagħmillek ġid. Okay? Għattila tpejjeb u tixrob is-sigaretti, għalt li iva. Tpejjeb is-sigaretti u tixrob l-alkohol. U kien hemm addiction oħra. Xorta l-istess bl-albi tixrob l-alkohol, funnily enough, ma nafx jekk xina jew alkohol. Kunna fli hemm addiction u ma nistax narah. Issa drajt li jekk naf li hemm addiction u mhux qed nara sigaretti u mhux qed nara pereżempju kafe jew naf anything. Imma naf li hemm addiction u ma nistax nara, issa tinsaq. It's called spirit for a reason. Alkohol. Spirit. Il-kelma alkohol ġejja minn isem ta' demon qarbi, alkohol. Huwa fil-verità dak li semmejt il-ġinn. Qed ngħidlek, meta jkunu jixorbu l-tip ta' attachments li jkun hemm, għax dark entities hekk iridu li jixorbu minn dark, għax inti meta il-frekwenza tkun il-vibration ta' min jixrob minn ipejjeb ħafna u tkun baxxa. Pereżempju, mill-esperjenzi tagħkom kollha. Xi ħaġa common factor bejn dawn in-nies u dawn id-djar kollha li forsi ġieli żortu jinnafu. Dak huwa l-common factor nies li jpejpu jixorbu jew droga ħajtek. Dak ikunu dark entities. Imma mbagħad ġista jkun ġieli mid-dawl, jidħlu mid-dawl, mill-plakek tad-dawl fejn jkun hemm dirty electricity, jidula, dirty electricity, tu jitlu minn hemmhekk. Bil-Wi-Fi tinsibu ħafna. Infatti nissuġġerixxi kull min qed jismana u mill-esperjenza tagħna il-Wi-Fi l-ewwel qed tiċċekkjah dejjem jekk tiċċekkjah ħajarmi enerġija negattiva immens. Darba anki minn ġo arloġġ dal-arloġġi tal-elettriku sibna minn ġo fihom ukoll, ġifieri ikun portal li huma jistgħu jgħaddu minnu. Il-mirja sibna mill-mirja. Kont ħansaqsikom fuq il-mirja wkoll. Ħafna drabi. Televisions, ġifieri importanti li il-Wi-Fi il-mama jintefa' bil-lejl. Li jintefa' bil-lejl. Ħalli għal-inqas ikollok ir-restful night.
Issa fil-ħodu kulħadd ikun busy imma bil-lejl meta inti qed tistrieħ u letteralment you go in the etheric, in the ether u ma mekka judu. Tiżrab tiegħek ġifieri. Ħajtuqhom drained fil-ħodu. Tħossok qisu xi ħadd xroblok l-enerġija. U mhux jiġri fil-verità. Din mhux xina biss ngħidha xi ngħadha mal-gruppi tal-spirit release therapy li jagħmlu da xogħol ukoll. Kulħadd l-istess qed jgħid. Ġifieri issa jekk tara gruppi l-oħra, mediums oħra, facilitators l-oħra, meta taqra x'sabu xi releasejaw u kollox, l-internet u l-Wi-Fi u il-televisions u anything microwave li għandu elettriku ġo fih, peress li u qed jivvibrate negative energy, it's not positive, allura hija xi ħaġa li qed isibu way kif huma qed jirnexxilhom jgħaddu minnha. Issa tidher stramba min irid jista' jemmen min irid ma jemmenx, imma ir-realtà diki u qed toħroġ issa peress li aktar facilitators u aktar mediums qed jaħdmu fuq dawn l-affarijiet qiegħda toħroġ ġifieri jekk titfittex ma' mediums oħra barra jew ikunu specifiki imma mhux mediums just channeling li tiċċenilja lil xi ħadd tal-familja hekk li jaħdmu fuq daw spirit release therapy. Voddel inti tgħid li l-elettriku huwa carrier jew l-elettriku huwa ħaj? Huwa carrier. Għax huma jsibu mod kif jgħaddu minn ġol l-elettriku. Mhux qed tgħidu ġifieri l-elettriku huwa ħaj. Le, huwa l-elettriku huwa energy, l-elettriku huwa energy, huwa qed jipprovdi energy. Ma ġifieri taħseb inti li hija xi ħaġa ħajja u just carrier ta' dawn l-affarijiet. Ngħidlek entity tkun entity conscious entity. Ġifieri u x'inhu d-dawl qed jipproduċi conscious being li huwa entity. U peress li jipproduċi negative energy, mhux ħadsib pereżempju ma ssibx light beings għandhom bżonn id-daw biex jgħaddu minnhom, ma ssibhomx. Ma m'għandhomx, ġifieri għasandu tanti tkun in a higher vibration li m'għandhomx bżonnu biex jgħaddu. Issa dan huwa one way kif qed jgħaddi, inti tista' tmur ġo bar u peress li jkun hemm ħafna alkohol u tġib ħaġa waħla miegħek minn hemmhekk għax huma ifittxu il-low energy, low vibration. Hitchhiker effect. Allora, min huma dawk it-tip ta' nies li huma iktar suscettibbli biex entità tiġi attached magħhom? Ara, ħanejdlek, mhux bil-fors irid ikollok vizzju, imma vizzju huwa wieħed mill-xismu mill-affarijiet li jaħel miegħek. Issa jistgħu jkunu nies li jkunu għaddejjin minn xajdulu minn pereżempju xi mart jew pereżempju ġew sejjer l-isptar li hemm ħafna. Per eżempju, l-isptarijiet l-aktar li issib u tipo bars u affarijiet hemmhekk l-aktar li ssib. Wieħed għax hemm ħafna mart, allura il-vibration hija low u ieħor persi jkun hemm ħafna alkohol, allura il-vibration hija low. Issa importanti li pereżempju kull min imur l-isptar wara li jmur id-dar jinħasel u jaħsel ħwejġu u jipprova jinħasel naqa' xi ħaġa tajba ħafna huwa l-melħ, il-melħ tal-baħar, il-melħ propja sea salt. Kif tużaħ il-melħ? Tix tużaħ. Apparti per eżempju taħsel l-art. Jiena nissuġġerixxi ħafna, infatti nissuġġerixxi ħafna li flok jintuża daw il-kimiki li qegħdin nużaw li hija kimika mhix naturali imma hija sintetik, okay? Li ġisem ibbati ħafna biex il-molecules tagħha li nieħejljaw jeħles minna. Pereżempju, jekk trid xi ħaġa biex tiċċarġja
id-dar in a positive way u qed timxi fuqha għax pereżempju qed timxi ħafja u qed timxi fuq xi ħaġa li l-melħ għandu il-potenzjal jiċċarġa taħsel bil-melħ uħxon. Ġifieri titfa' pereżempju f'kull barmi titfa' naħslu bil-melħ aħna pereżempju xi ħaġa tad-daħ ta' forsi n-nies jgħidu l-art qed naraw aktar nadifa, iktar tleq u ma tiddellikx. Ekku, issa jien qed nitħaq għaliex kellna episodju fuq udi tal-melħ ta' ġifieri. Mela kellna dil-familja li kellhom ħafna stress fid-dar u tnejn speċjalment il-mara vera spiritual. U insomma qalulna biex immorru. Kif morna mill-ewwel it-triq ħassejnija l-istrina u xaw Bart it-triq. Insomma, u sibna l-bib u... Slaħu daħlu ġewwa triq. Infatti kont naf li ġejja biċċa xogħol qiebsa għax meta immur fuq il-post u inkun naf li hemm fuq xiex naħdem ma' xi ħaġa dark it-tieni weġa' ġo rasi dejjem, jiġifieri li dak il-ħin ħannaqsam it-triq tatni weġa' li żammejt rasi u għattila il-lallu għattila għandna biċċa xogħol għandqaw id-dark energy hawnhekk u vera kienet naħseb l-arwaħda di. L-arwaħda kienet di. Insomma, mtanna, titkompli inti, mtanna. Għax kultant li jiġri u meta tkun fija iktar jien nkun naf x'un jiġri, għax isa qiegħda f'hypnosis. Mbagħad tibda tinsa u tgħidli li x'ġarax ma nafx kien qed jiġri. Allura għalhekk qiegħda nitkellem ara jien issa. Inti qisek il-watcher. Il-watcher protector kollox għax imnalla tkun ġifieri. Insomma, ġili kolli bżonna għanajdilla ejja iċċekjani għax waħlu mija jum darba imnalla kieneti għax daw it-tentikis li konti tinsemmilkom kif għalaqtilom il-portil, it-tentikis ħallejtom barra għamilt zbal ġifiri, s-satallimta flok battom u għalaqtilom jena u waħlu mijaj u f'lejl wieħed jien għada marfitnix. Nxtorbut. Għalt li ejja bil-lej, mort nġri, għalt li ejja ejni għaxadum għalim miħaj. Mort unsibek. Isa jilek ma tikol xieġima. Liġis. Nxtorbut. Ġifiri għamilt lejn. Bis-sound, għana ħitum bis-sound. U t-nil kraj daħna hirġa minna, daħna sewda, hirġa u telqet. Ovvjament naħajni għamlem u naddaf. Issa per eżempju għattajdu talaq portal. Kif talqu portal? Għax tiftħu, hemm ħafna metodi kif tiftaħ. Għas ikunu jafu ta' kif infetaħ, għax dawn nis normali ġifiri. Għat ma jqbilek tiftaħ portal. Għax jaddi kollox minn ġifiri. Taf inti, aħna nbaqsu l-affarijiet u tiftaħ portal. Etnejda ġal minn qed jismana importanti ħafna don't mess with portals. Għax portals jitħlu entities minnhom. Ġifiri, don't mess with them. Important zinfetu għedhom. Biex nal-uħom. Dik interessanti kif talaqom, mux kif għanda l-ability l-talaqom. U jina bis-sound ma specializzat issa fuqhom, iktar ma taħdem qiegħda b'daw ma daw l-entities iktar qiegħda tiskopri kif talaqom il-portals. U portal jista' jinfetaħ fuq persuna, fuq il-ġisem tal-persuna. Iva, fis-sound bis-sound insib ħafna portals fuq in-nies. Infatti, pereżempju, meta jidħol xi ħadd buġieħ, l-għu nċekkjalu għal-portals. Jiġifieri jkun hemm negative energy hirġa. Li jiġri huwa illi għandek isek black hole li l-enerġija tiegħek qed jissakjaħilek. U sejra kollha anke jekk tieħu mediċina, il-mediċina letteralment musta taħdem fuqek minħabba il-portals li hemm. Issa, ġieli jinfetħu wkoll, pereżempju xi ħadd kiser siequ, xi ħadd kellu accident, kellu jew kellha mortal operation. Tinsix li meta qed jagħmlek operation, min jaħdem bl-enerġija jaf li l-ewwel qed tinqata' hija mill-ora u qed taqta' l-enerġija, mhux il-physical body biss.
min jaħdem fuq il-physical body bħal tobba huma qed jaqtaw il-body. Min jaħdem l-enerġija jaf li qed tinqata' l-enerġija wkoll. Jiġifieri dik l-enerġija trid tissewwa wkoll. Hemmhekk meta ma ssewwitx għadu ma laqx għatem fisher ngħidula flora. Fisher, ekku, imma portal huwa mod ieħor fil-body, portal huwa fejn pereżempju ksir ċimkien u jibqa' jissakja l-enerġija minn ġo fiha. Mbagħad ovvjament nagħlquh u dak li jkun anke ġie jmurlu. Għandna xi mistoqsijiet. Kull entity jirrispondikom bil-lingwa li tifhmuha jew Mela ħanejlek maġdin ħafna nies ma jistgħux jifhmuha. Jirrispondu u jitkellmu minn ġo moħħok. Imma huma pereżempju l-aħħar waħda li għamilna għandek. Ma jimpurtax ma niddejjax. Issa, jiena kont ġiġa id-deċidejt u tkellimni għajnu ħabibti li ħambidlu il-sistema peress li għamilt 3 sijat. Jew ma nafx kemm xina għalija kien timeless imma jisetattajt. Imwaħla u ma stajtx niġi lura ġejja u sejra, okay? Għax kien b'saħħtu u tlabna lil kulħadd biex ninqala. Eventually kif dimna bekk itallimna li love it is diki love għax jekk inti ċans jitkellem u joqgħod jitsikak ħadd indanna ġifieri il-persuna li hemm quddiemek ħadd indanna u aktar jitsikak u aktar jagħmilek u aktar jindannak. So love is diki. Issa qabel kont ngħid ħantihom ċans ħalli għax tipo ħantihom ċans ħalli jitkellmu. Però issa l-aħħar waħda l-entità li rajt minn dan il-portal kont naf x'inhi ġiġa. U xin spjegajt lil ħabibti bdiet tgħidli ara ma ttieħx ċans għax ħajjieħdok. Infatti inti kont hemm kaxkarni. Rajtek. U kien ngħidu kollox kien minn ġol-mera dal-entity, il-portal tiegħu kien minn ġol-mera. Li jiġri u meta inti qed tgħidhom iva tkellem minn ġo fija, jew iva ħanisimgħek qed tiftaħhom il-bieb. You are welcome to come in. Aw ma jisaqsuk għal-permess għax jien qed tiġrilu wkoll meta jitlu entities through people li jkunu għamlu dark rituals. Jisaqsuk, nista' nkellmek? Ma mhux dark rituals. Le, inti kellek il-portal minn ġol-mera. Inti kellek portal minn ġol-mera. Ġewri għadnilhom tiġannis. Però għax il-mera huma ħafna drabi huma portals. Mhux kull mera hija portal taf li inserħu ras in-nies, imma ħafna minn mirja jistgħu jkunu portal. L-aħjar tattihom għall-billej, speċjalment meta tkun quddiem sodda. Hemm xi ħaġa jgħidu Feng Shui. Fittxuha Feng Shui qatt ma tagħmel mera quddiem sodda. Anyway, min għandu mera quddiem sodda jipprova jattija. Dejjem għandu mistoqsija għalna għalfejn fil-mirja l-affarijiet jidhru aktar bil-mod. Jiddependi x'mera għandu. Iktar bil-mod. Ma dejjem qed jistaqsi mistoqsija naħseb. Ħadem xi ħaġa quddiem il-mirja imma scrying naħseb qed jgħid. Ma nistax nifhem. Għaxin niprofa nifhmu biex jenħrajna. Għalek, kien hemm xi riċwil għaddej quddiem il-mera? Jew inkella tista' tmur quddiem il-mera u issaqsi ċertu affarijiet u tara u tagħmel imma ovvjament ma tiġrix mill-ewwel imma jkun hemm ilda. Issa normalment mirja jekk hi just a mirror, jiġifieri ma sar xejn qudiema jew inkella ma kienitx involuta, normalment kollox normali tara. Issa jista' jkun li jekk imbagħad ħatqotta qudiema u tagħmel ċertu rituals u mbagħad hemmhekk nibdew ninbidlu u l-affarijiet hemmhekk għax hawn mina jaf jagħmel ċertu rituals li anke il-wiċċek taraħ jinbidel. Ġifieri trid toqgħod ħafna attent ma xiex qed tilab. Saqsi jekk għamilt xi ritual jew hux qed jirriferi għal xi ħaġa ġifieri jekk għamilt xi ritual. Jiddependi x'għamel. Għandna mistoqsija oħra ma nafx għandu x'jaqsam, però darba kellna esperjenza f'garax fejn jusu xi ħadd qabad barmilu tafgħu mal-ħajt u kwantità ta' wirdin qatt ma rajna bħala. Għajna skantati u
Fil-fatt, Jindew ħafna bil-wordiens. Taħsebu li xi preżenza jew xi entità? Evil manifestations nisma' ħafna stejjer ta' wirdien, rodents u daw l-affarijiet u riħa ta' laħam jintenaw nejjed. Eżatt. Jindew ħafna bil-wirdien, ma nix qed ngħidu li hemm xi ħaġa x'aħna ma nafux, ma morniex naraw, però nistgħu ngħidu li bil-wirdien jindew ħafna, ġaħat identifikajt jindew ħafna bihom hekk. Beelzebub, the Lord of the Flies. Issa bizna naqra minn fuq kif jitkellmu. Mela, issa dan l-entità li rajna fil-mera li ħabibti għarfitu mill-ewwel, infatti qlajtuni minn qoddim il-mera għax jiena kont mibdula u kont qed ninġibet u ma stajtx physically ma stajtx. Ma stajtx pereżempju. Dak li kienet vera tqila biex neħejta minn qoddim il-mera, minn qoddim il-portal. Allura kelli nitlob lajnuna tiegħek. Issa, xin tlaqt minn qoddim il-mera u tajt minn ma dik il-ħaġa li tiġbidni, ħabibti ratni nitħaq u ħasbet, ratni nitġissem, li ħasbet li ħanimbidel fiħu u bdittej li għarra ma jfettille, u mbagħad sakemm dejt nispjegalkom xem u xtipu u li imdawar bl-aħmar, bdittej li għarra ma jfettillek xtimbidel fiħ għax b'saħħithom aħarbu. Dak il-ħin li kontet nitbissem kien il-komunikazzjoni tiegħi miegħu fejn jiena bdejt ngħid li din missa ssir, ġifieri u rrid li inti ħiċ-ċans jikkomunika magħna li jidħol u jiena peress li kont ġiġa għamilt ħadd deċiżjoni li din missa ssir aktar juża u ara naqra il-ħsibijiet għaġili negative thinking ma jkunx tiegħek, okay? Mela beda da kif jikkomunika. Mela għandhom il-poter li lilek jimmanipulalek moħħok. Issa trid tkun taf li l-ek innifsek sew, tkun b'saħħtek sew xettame. Infatti dak il-ħin beda jimdejt li ma kienx jiena żgur ma kienx jiena għax jiena kon ġiġa għad daqshekk missa ssir. Jiġifieri jiena ma xi waħda li ma mmurx lura mill-kelma, speċjalment f'dawn l-affarijiet. Mela, il-manipulazzjoni bdiet li dak il-ħin attakka l-ego li jiena bdejt nirraġuna, dan xed nirraġuna jiena imma naf li minix jiena. Mela, u hija di mhux l-ewwel darba, tipo billi tagħtih naqra ċans ma m'għamiltix qabel di u tih ċans issa jekk jisfidakom orruh l-imħabba. Mhux xaman inti taf kif għandek dan il-power, jiġifieri ħajattakkalek il-weak points u hemmhekk sajt nifhem issa jiena ma naf xejn mill-Biblja. Jibbusjawlek l-ego biex inti tgħid u hija hekk dew ħarek huma ċiki. Issa jien ma nafx xejn mill-Biblja, però naf li Ġesu meta kien marisum kellu x-xitan jattakka. Dak hija esperjenzajt, okay, li meta bida jgħidlu x'inti kull ma għandi kun ma nafx bida jgħidlu, ma nafx jaqbes. Kien għallu dan hawnhekk ikun tiegħek. Asmodeus. Dejt esperjenzajt jiena is-sitwazzjoni li kien fiha beda juża l-pride. Beda juża, jiġifieri u issa ħatkellmu normali, ġifieri it is universal language. Ovvjament jiena Maltija, inti ħatirċievi lura bl-istess lingwa li ħaniftehmu. U nukli li ħajkellimni bil-Franċiż jew bil-Ġappuniż meta jiena mu ħanifhmu xejn. Imma it is universal. Inti ħatirċivihom forma ta' ħsibijiet. Jużaw il-lingwa tiegħek. Fuq tal-mela dejjem għalilna l-affarijiet jimxu iktar bil-mod. Jiġifieri ma m'għamilx ritual imma qed jitkellem dwar xi jiddependi x'mera għandu. Għalaw xi mirja jimxu bil-mod. Le, ġifieri jekk il-mirja għandhom il-witt tagħhom. Il-ħxuna. Anke kif huma magħlumin, mhux kollha ċakki. Eżatt, ġifieri skont kif magħmula. Ma nifhimx fil-mirja, ma
naf mill-esperjenza li ġili per eżempju nara qisu shadow tifhem fil-mirja għax tkun minna l-mirra. Mela, għandek xi mistoqsijiet oħra? Le, jena s-saċ mux mistoqsija, jena li xtaqt forsi telabora iżjed kif seta jinfetaħ porti id-darandi. Xamilt jew xċara biex jinfetaħ porti. Il-merqed qudiem is-sodda. U tu naħseb għandek il-kamra fej taħdem hemm l-internet u hemm Probabbli minn hemm ġew. Probabbli kien l-internet Dik ma tantx għandna fiha. Ma dik il-ġimgħa għattilkom l-istorja kollha. Dik il-ġimgħa għaddejt minn esperjenza kienet stramba ħafna. Li jiena sibt oġġett li ma kienx qiegħed hemm relatat ma' xi ħaġa personali tiegħi tal-familja, ma nixtieqx ngħidu ma' xija xi ħaġa personali, li da ma setax kien hemm. Biss dal-oġġett għandu d-data miktuba fuq ta' 5 snin. Sibtu ġol karozza, l-karozza tiegħi tinħasel kull 15 u pupilla, dejjem pupilla. Ġifieri l-oġġett jien li sibt kien related ma' persuna li mietet fil-familja tiegħi. In the process dak ix-xahar jew dak il-15 kont qed insib palm print mal-mera tal-kamra tal-banju. L-ewwel bdejt iwaħħal fit-tifla, tifla għandha 19 sena mhix tifla għadha żgħira. Ejja dak iż-żmien kienet kelli l-qattus, ġifieri l-qattus gurmhuwiex u l-mara mhix. U bdejt insib din il-palm print. Qatt ma kejlta. Qatt ma kejlta. Issa tinsix Palm print ġili mżelġa, ġilijaw. Tinsix fil-bathroom kien hemm xi ħaġa oħra. Ma kienx dak l-entity. Imma ma kienx entità ħażin. At least. Issa il-biċċa xogħol li wara dik il-sajjan insomma għattihom tomlu daw l-istejjer. Wara li sib dak l-oġġett fil-karozza, nofsija wara, jien kelli spontaneous OBE, out of body experience. U ġi xi ħaġa tkellimni ma rajtiex. Imma ġi xi ħaġa tkellimni u xi ħaġa li qalli kienet related ma' din il-persuna familjari tiegħi. U jiena għattat dil-persuna żgur mhux ħatajli dat diskors. Allora bekk għattat ma jistax ikun jiena qed nassoċja dak l-oġġett li sibt ma dak il-klim li qalli f'widnejja. Għalhekk mbagħad għalija kien trickster, issa mbagħad meta ġejtu intom meta bdejtu tajdu li it's an evil entity iktar u iktar. Issa jiena l-mistoqsija tiegħi l-kbira hija kif infetaħ il-portal. Jista' jkun għax għandek il-Wi-Fi, għandek il-modem eżatti waraja, jiġi wara l-gwardoba. Wara, eżatt. Eżatt, jista' qatt ngħidlek mill-modems, jekk ma titfirx il-modem bil-lej. Qatt ma tfejthom. Kemm jista' jkun vera jintefa' t-telefon, imma Le mhux it-telefon ma tana iva. L-internet iva. Ma l-internet għajdhom ma jintefa' bil-lej. Nista' nagħmlu bit-tajmer. Jitlu minn ġo fejha. Le, jina nirrakkomanda ħafna li anki per eżempju il-televisions u hekk ma jkunux fik ma marta s-sodda, ġifieri kemm jista' jkun ħalli kollox. Ara, once li tfejtu però, once li tfejt television u qlajtu minn mad-dawl, mhuwiex ħażin. Tiftakar meta kellna dak l-entity u kif neħejnilu l-plug tat-radio minn għalija kienet. Beda jintefaw, beda jirrabi meta qlajnilu minn ġoddawl. Għax neħejnilu l-energy source. Kif dejn ngħidilha itfi dak il-plug kont għadni qed intihom ċans jitkellmu u bkun ġejja u sejra bdejt ngħidilha itfi dak il-plug għax qed ittieħ l-energy. Mill-ewwel bdejt ninbidel nerġa' u bdejt inwaqqafha bdejt nisfida. U tistaqilgħu il-plug għalhom imma s-sors tad-dawl. Imma l-plug tad-dawl. Ġifieri hemmhekk imbagħad it-television ħajġi just an object. Mhux ħajġi jiffidja minn ġodda. Ma ħallijiex beda jirrabja u beda jisfida u biex ma għax ħajintefa. Ħadni l-enerġija tiegħu. Fil-fatt nisimgħu ħafna stejjer ta' daw il-ghost hunters ngħidulhom hekk.
illi jgħidulek li filli kollhom il-kamera 100%, il-torch u jiddrenjaw. Per eżempju għalhekk jużaw li EMF meter illi huma jistgħu ikollhom reading ta' l-electromagnetic force. U jibda tila ħafna. Għanna mistoqsija wkoll fuq da suġġett il-5G affettwa wkoll. Ħafna. Sa per eżempju 5G l-lum kull fejn tħares, jieħu warajja marblu daqsiex. Ħafna. Fimt? Sarħilu li mbagħad ġo l-kamra tas-sodda bil-mobile bitriġi ma jaqbadlix. Ġifieri at least b'xi mod ma nafx isnixxildijat ħanajtek. Il-5G min jixtieq ifittex fuq u hemm ħafna x'tiskopri fuq il-5G, speċjalment min ivvinta il-military. Sewwa ġifieri min irid imur jagħmel riċerka fuq u aħna mhux ħanitkellmu iktar fuq imma huwa perikolus il-5G. Ma jgħidulna conspiracy theories. Le xejn, ġifieri min ivvinta qed joħorġu whistleblowers. Faċċi d-diżrabti il-5G, is-siġar. Is-siġar eżatt tara kif jinqataw. U jiġu, għax inti ġit kollok ċertu meters. Allura għallak kamlu għamżar, issa, biex ma jattix Mistoqsijiet oħra? Le, tajjena minna ħatijaj. Imma kena esperienza fejn min kien daħal għalek kumbat tal-limna tijak biex fid-dar tijak biex ma nħallu jitħol truħer għal-itlu mill-ewel. Konna nsamu f'di triq u mill-ewwel indunajna, dik it-triq indunajna. Morna tħanna u ovvjament ġiet titrasforma mill-ewwel ħabibti. L-ewwel ma marret fis-soda tat-tifla fil-kott tal-bejbi tagħhom. Il-tifla għandha kemm kellha imma għandha tant enerġiji żbied it-tifla illi kif trasformat f'dan entity ħabibti, letteralment marret ġol-kott, daħlet ġol-kott, creepily bdiet tgħidilha kemm insabija ġib dawk l-enerġiji law dak it-tip biex tixrob l-enerġiji minn ġod it-tarbija. U tista' timmaġina l-om miskina kif kemm irrabjat xi ġifier tifla tagħha minn qabdek minn daħlek. Però sibna u mbagħad hija starċajt. Għax anki l-om kien l-om speċjali sabiħ ħafna l-familja. Miftuħa ntiża f'daw l-affarijiet uffiċjali tal-bet lajnuna mhux għax it-tifla kienet qiegħda tikbi bil-lejl. Mat kien u ma tix torqod ġol kamra ma bdix tidħol. U qiegħda pereżempju ma tidħolx f'dik in-nagħta d-dar, tifhem daw l-affarijiet u għadha żgħira t-tifla. Mbagħad b'daqqa waħda ġiet u bdiet tipprova tattakka lili u tattakka l-oħrajn u għax inxoqqok bis-sikkina, insomma tgħid ħafna affarijiet li ovvjament lajn u laqasi qatt ma ngħiduhom. U fil-prond il-mara l-om di tifla li stidnitna għaltinna speċi ta' hemm xi ħadd fi triq li jitkellem hekk u li jagħmel xi umiċidi li fejn tużaw daw il-weapons. Sikkina u għax nifgak. U tużaw kol il-metodu jħor biex qatil ħattijħor bil-vegaw. Issa ħna mek di triq ma nafuwix għax qatt ma morna fija. Għaltinna dal-bnidem ħadd ma jkell, mux qatt jibża minnu, jaddi minn dejk jgħidlek għaxina ta' jiena noqtol, ġifieri anyway biex ma ntawwalx indunajna li dal-bnidem li kien qatel u li xaq l-ħattijħor bis-sikkina fil-fatt ma kienxu kien hemm entity qed jinqeda bih għax hu kien drug addict min kien qed jinqeda letteralment bih għax huma jagħmlu lekin dew persuni għax huma ma jkollhomx ġisem, allura jridu ġisem biex l-att isir. U l-indunajna kienet li list qabel sirna nafu dan kollu għax mbagħad wara titkellem, peress li ma ridna nkunu nafu xejn. Li l-affarijiet li bdejt ngħidilha u bdejt nisfidaħħa bihom u nirrikattaħħa bihom kienet l-istess affarijiet tal-istess ħajji, l-istess storja li għadda minna dil-persuna ġifieri it-tnejn flimkien. Wieħed għamilha physically u l-ieħor kien għamilha xi darba jew inkella
erratically tipo non-physical kienet l-istess, ġifiri again għandek wieħed non-physical u wieħed physical maqbudin ġo l-istess storja u qed jirrepetu l-istess affarijiet. Anyway, mbagħad kull darba li bdejna tant kien powerful għax u beda literalment jisfida u jiena ngħidlu jiena ma nibżax minnek ta' għalċeqet ta' mill-li jekk u literalment titratinjani bdiet tiġi bida xnifka kersa. Meta tiġi f'sensija bdiet ta' mill-li ersaq lem għax ġadir, ersaq lem għax dajri tifkak. Anyway, u ovvjament ridna naraw kif innaħuh dan. Fl-aħħar wara 3 sigħat bdiet ta' mill-li laf din mħabba din u jiena bħala ħabibti nħobba ħafna. Konna f'Past Lives flimkien anke fix-Shamanic World konna fil-Native America konna flimkien. U ovvjament ma kienx diffiċli għalija li inti il-mabba. Il-mabba sinċera. Għajjatna l-familja biex jħobbuni daqs kemm jħobbu l-bintom. U bejnietom, il-raġel jgħidilha kemm nħobb il-familja tiegħi u we showed love. Tant li dan l-entity fl-aħħar ringrazzjana tal-li urejnieh x'inhi mħabba. Għax ma kellux, ma kienx jaf x'inhi. Għallinna grazzi tal-li urejtuni x'inhi mħabba. U l-ewwel beda niftakar bdejt ngħidilha intom qed titnejku bija, din ma teżistix. Din mħabba ma teżistix. Tant min kien dal-entity qatt jekk kien physical kien qatt ġo physical body qatt mara mħabba. Illi laqas biss jaf li kienet teżisti. Once li aħna urejnieh true unconditional love, dan dab u sa tattibatu fid-dawl. Infatti mbagħad jien kont għajjejt ta' ġamilna 3 sigħat mixuta mal-art tipo bdejtna. U jiena kelli l-melħ ġibtu miegħi. U għaw tidħol l-istorja tal-melħ. Dan melħ pur tal-baħar illi nġorru miegħi għax huwa b'saħħtu. Kullum kont nagħmel. Issa ġib il-melħ u jien ġibt il-melħ, ġibt xi 3 ponnijiet sħaħ tal-melħ u tfajthom kollha ġodda l-ilma, ma kontx naf x'ħajjiġri, inċappilha ma' wiċċa u di f'daqqa waħda dal-melħ kollu iwiċċa letteralment tħossu maħruq miskina. Ma setax laqqas se tattaw ġudet kif ix-xuttala. Dak il-ħin kristall. U di tal-melħ baqgħet epic, ġifieri allura biex niċċajta nġib melħ miegħi. Le għaxina għadila ġib il-melħ ħandaħħal idi ħan groundja naqra għax ma stajċ, tipo għax il-melħ groundjak. So di bil-panik marret qabdet ma nafx kemm il-pon qabdet. Taffatuli ġobba. M'għandix esperjenza wara ma kontx naf ħajja melħ. Allura daħħalt idi mhux ġo ilma bil-melħ, melħ biftit ilma. Daħħalt idi ġo fiha biex nigroundja. Din xirratni edha ġejja u sejra u nsa xi ċif tiegħi bdiet titfali ma' kullum kien. Imbagħad wara aħna xi ħriġna minn hemmhekk morna biex nieħdu break u nieħdu pasta u dak il-ħin meta qegħdin nistennew għattila ħammur quddiem il-mera għattax kieku taf kif għandi wiċċi mixwi għalt li biex għattila bil-mer kollu li tfal. Il-ħin imma inti kont ġejt ftiegħek biex tagħmel biċċekek qed inħossu mixwi. Mela tawwet wiċċ qed inħossu mixwi. U mbagħad meta morna nieħdu dil-pasta x'kif wasalna mill-ewwel għedna mhux ħansemmu għax mhux ħanagħmlu reklami, il-lami mela wara nieħdu kafe u pasta biex nigrawdjaw u hekk minna wara morna. Ija. Mbagħad ġara li meta qed nieħdu dil-pasta indunat li kristalla minnhom li kienet qiegħda x'aħna nġorru kristalli anki ġol bras. Li kienet pjuttost kbira din, ġifieri kieku ħassita toħroġ, ma sabetix. U għedna all right ċempilna lil din min kienet.
Għandkom xi ħaġa l-kristalli għandkom għax għandi l-kristalla tiegħek taret. Mela veru. Ma x'kien hemm dak l-entity marit. Taret, literalment kif ħarġitha hekk fejda taret, għamlet hekk kristalla. Skont għax il-geometric shape li kienet tin vocal point. Il-kristalla hija powerful ħafna. Letteralment kif tħanna mid-dar ġum taret. U l-mara tiegħek rata qalt li dik taret waħedha. Anke t-tifla qalt li għamlet hekk. Jien ma rajtiex. Naqbad il-qattus. Jiena naf li xbarta minn mal-art u xin rajta biċċiet ħadd x'naf kemm jiswew tipo għattila. Jien smajta propja. Dik li very expensive għalt li dikki u xbarta geometric shape tagħha wkoll barra li l-kristalli huma high vibration. Inkisret ġifieri. Ma rridux. Kenna nixkupaw kullum kien. Ġara mbagħad wara f'dik li ġara hemmhekk meta morna lura għax imbagħad ċemplitilha u qalt li iva hawnhekk qiegħda fil-kott tat-tifla morna fit-triq ma t-triq inbidlet minn l-ewwel inbidlet meta tbatna l dak hemm fuq fil-lajt u ma stajniex narfu l-qas il-bib. Ma stajniex insibuh. U kristalla waqgħet ġol kott. Ġol kott tal-baby. tat-tifla. U ma stajniex ġifiri ara kemm imbidlet l-enerġija literally isek taġġo dimensjoni oħra litri ta' triq kollha. Wara sirnu nafu li dar-raġel li kulħadd kien jevitah issa qed ikellem in-nies normali, lura joqogħdu naqra lura ma qed ikellimhom. Ġifiri. Le kien hemm positive response. Dik hija parti mill-spirit release therapy li jagħmlu barra. Kellna mistoqsija tal-aħħar qabel ma nagħlqu hemm persuna qalet li toħlom ħolma fejn dissib ġoddar tagħha ssib bib u ssib iktar kmamar. Kien noħlom dik. Lid-dar tikber. Ma nafx jekk tafu xi ħaġa. Tinsi x'aħna qegħdin jiena ma nafx ġifieri però mad-dimension tagħna hawn parallel dimensions, ġifieri d-dar tiegħek jista' jkun f'parallel reality, id-dar tiegħek hija ikbar jew inkellem nies oħra qed jgħixu hemm ġo dik id-dar. U parallel reality teżisti. Ġifieri jista' jkun li waqt il-ħolma qed tidħol f'dil parallel reality. Pereżempju meta ġej li mort għand ħabiba ta' ħabibti, għandha dar vera antika u kbira ħafna. Ħassejt waqt li kont fil-kċina li vera tħossa ġimmijiet ta' snin għandha id-dar. U kien meta tibda niżla x-xemx jibdew jinbidlu l-enerġiji wkoll. U għattila qed nara nies għaddejjin imma libsin jidhru li naf 1500s naf. U għaddejjin fil-kċina letteralment ma mhux qed jagħtu kasi imma jien qed narhom. U they're familiar ħafna ma' dil-kċina. Mad-dar, ġifieri u kienet parallel reality dik nara jien. Dimension oħra. Issa il-fatt li qed tara bieb li huwa l-entrance għal dimension oħra, ġifieri inti tista' biex tidħol ġo dimension oħra tiftaħ bieb. Hija waħda mill-affarijiet li tista' tagħmel jekk trid jew tagħmel journey, ġifieri you are opening. Imbagħad once li inti qed tiftaħ jista' ħassib, ġifieri inti l-ewwel ħatiftaħ bib fil-journey l-aktar ħaġa faċli li l-ewwel tiftaħ bib. Imbagħad ħassib wieħed wara l-ieħor jew ħafna bibien tara. Iktar issib iktar kmamar. Issib aktar kmamar. Ġifieri dawk huma kollha bibien għal dimensjonijiet oħra. Ġifieri inti minn hawn tiftaħ bib u tista' tmur ġo mijiet oħra u realities tista' tmur ġo realities oħra. Ħaġa li ngħid hija meta għandek entities dejjem titihom il-permess biex jidħlu. Issa il-permess jafu jistaqsulek dirett. Nista' nidħol tgħidulhom iva. Jew inkella jinqdew b'xi ħaġa bħal tapiti welcome home. Daw it-tapiti welcome home ta' quddiem il-bieb.
Edha letteralment qed tiftaħ il-bib għal kulħadd. Mela ġeni. Zbieħ għax qed tilqa' l-għalma bħalma qed tilqa' nies physical form qed tistiden entities ukoll. Fuck off. Ġifieri naħdmu vera. Fil-fatt tal-welcome. Yes, għal kull detail fil-fatt il-vampires, il-leġenda l-lore tal-vampiri, għal-inti t-tistiednu ġudarek u meta jħabbatlek jew whatever, qed jieħu permess, anzi, jieħu permess minant il-sit id-dar, ħanajdu sit, minant il-xnajdu l-għaw, meta najdu il-persuna li tmexxi, ħanajdu il-carer tad-dar, per eżempju, innaf il-raġel ta' jew tista' tkun il-mara insomma ħadd ma jħolih. Imma da jitlob permess u jekk inti tajlu idħol hemmhekk. Xi mod dejjem ħajtolbu permess. Għax jafu il-liġi li there's a universal law li ma jistgħux. You have to join the dots. Per eżempju li tajt inti narawha fil-lore. Fil-lore tal-vampiri. Li inti entità dejjem tistedina. Eżatt. Tittija l-permess li tidħol. Tittija l-permess li tidħol. Infatti għalhekk meta kien qed jgħid nistax ikellimna qatt tħallihx. Tħallih, ma qabadtu tkellem. Once li huma inti qed tgħidlek nista' nitkellem ġieli jgħiddulek minn hemm. Jekk tgħidlu iva, you're welcome. Daqshekk, you've had it. Daqshekk, ġifieri daħal. U biex toħorġu mbagħad il-mulejjaf. Ma nirringrazzjakom, grazzi Kit. Grazzi tal-li Thank you. Nispera li s-semmija subtuha interessanti. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors l-Tashmon Caterers u Tri Automotors li sibuhom Victory Street Ħarqolmi, il-Warren Floor Solution, tistgħu tikkuntattjaw l-Levajlo fuq Facebook u il-patrickprince.com. Nħeġġilkom ukoll iżżuru l-paġna Kuntattu Ufo Malta kif ukoll il-paġna ta' Kit fejn issibu 4 ritratti ta' Vjero. Grazzi. Qabel li plug. Grazzi u narakom. Happy Halloween.